Il-lejla tajba, grazzi ħafna tal-li ġejtu, din hija l-10 taħdita ta' din is-sena akkademika tal-proġett dwar it-tradizzjoni orali immexxi mid-Dipartiment tal-Malti bil-fondi ta' riċerka tal-Università ta' Malta u bl-appoġġ ta' Klabb Kodba Maltin. Illum għandna magħna lil Dr. Natalino Fenek. Dr. Fenek kiteb qatt ta' artikli akkademiċi u kodba li 2 minnhom rebħu it-taqsima tar-riċerka tal-Premju Nazzjonali tal-Ktieb. Barra minn hekk ilu jagħmel riċerka fil-qasam tal-ornitoloġija sa mis-snin 80 u jispeċjalizza kemm fix-xjenza ornitoloġika, l-istudju tal-asafar, kif ukoll l-etno-ornitoloġija, l-istudju ta' relazzjoni tal-bniedem mal-asafar f'kull aspett tal-ħajja. It-taħdita tal-lum se titratta l-influenza tal-asafar f'kull qasam ta' ħajjitna b'enfasi fuq l-impatt fuq il-lingwa, il-letteratura, il-laqmijiet, l-espressjonijiet, l-għajdut u l-qwiel li wħud minnhom għadna nużawhom u oħrajn inbidlu jew mietu matul iż-żminijiet. Barra minn hekk, Dr. Fenek se jiddiskuti wkoll l-ismijiet tal-asafar u l-oriġini tagħhom. Ħan nitkellem fuq l-asafar l-iktar fil-lingwa, però waħda mill-ewwel affarijiet li nġibkom konxi tagħha hija tiftakru għad il-logħba pereżempju, dik konna ngħidulha it-tiġiġa lamja. Għax ħafna min-nies it-tiġiġ ma jistgħux mal-asafar, fawl, tiġiġ, piko, daw kollu ma safar, imma lina aħna l-asafar huwa l-asfur tal-bejt jew l-asfur li ġie tal-passa. It-tiġiġ kollu asfur, però ħafna min-nies ma jirrealizzawx daw. L-asafar għandhom post speċjali f'ħajjitna, vuol dir daw anke jekk ma nindunawx jew ma napprezzawx, vuol dir matul iż-żmien kellhom post importanzi kemm fil-kultura, kemm fix-xjenza, għandlu kurżità u spiraw bosta awturi u artisti kif ukoll kompożituri kbar. Dawn qed naraw pereżempju huma artifacts u potchards biċċiet tal-fuħħar mit-tempi ta' ħaġar qim u mill-ġgantija u minn ħalsaflieni. Nistgħu qed nitkellem fuq arkeoloġija, ma biex nurikom kemm għandna eruq fil-fondi mal-asafar, vodri dak il-asfur li hawn din-naħa tal-ilgħu. Kien hemm 7 pendenti fil-ipoġew ta' ħalsaflieni li kien sab Temi Żammit. Ħafna qabel hekk insibu ammont kbir ta' asafar fil-fossili, għadam asafar fossilizzati li ħafna minnhom fardalam, lista twila ta' asafar li hemm l-għadam tagħhom hemmhekk, uħud minnhom ġew estinti. Pereżempju kellna grawwa Maltija, kellna ċinju Malti, kellna kokka Maltija li daw ġew estinti maż-żmien. U kellna kbir ta' asafar oħrajn li għadna narawhom fil-passa tal-lum, ċerta borok, il-kokk, l-imlievez, is-summin. Vodi l-asafar ilhom hawn ħafna qabilna. U mhux sorpriża allura li nsibu l-influenza tagħhom b'mod kbir ħafna anke fil-lingwa tagħna. Però llum ħankunu qed nitkellmu iktar fuq l-aspett fuq l-asafar fil-lingwa Maltija. Mela ġie asfur jgħidli, asfur qalli. Kulħadd jifraħ brixu, kulħadd jiftaħar brixu, dawn espressjonijiet illi bla jisna qatt ma ħsibna tindunaw kemm huma assoċjata mal-asafar, għax ir-rix huwa parti mill-asfur jew ġie asfur jgħidli. Ħafna minn dawn l-espressjonijiet huma wkoll universali. Mhux aħna biss ngħiduhom ma ssibhom prattikament f'kull lingwa, waħda mill-istudji li qed nagħmel li xi darba forsi nasal biex nippubblikah, qed naħdem ftit fuq il-proverbi l-qwiel u nipprova nara daqsxejn xi relazzjoni tal-qwiel magħna, tal-qwiel Maltin ma' qwiel oħrajn. Nkunu qed nitkellmu ftit fuq din anke iktar tard. Għandna espressjonijiet ħafif rixa. Il-comparison huwa il-paragun bejn rixa u l-ħafif huwa wieħed naturali. Ħafif daqs asfur. Donnu asfur għax ħafif il-vent. Għandu għajnejh ta' seqer pereżempju, hija espressjoni li tintuża popolari ħafna kienet għax ħafna minn dawn l-espressjonijiet kif qaltilkom jiena qed jintilfu. Il-kelma seqer issir ukoll verb, imseqqer jew mseqqer. Vuol hemm evoluzzjoni pjuttost qawwija fl-użu tal-kelma. Insibu għadt espressjonijiet oħra fl-asafar, per min trab il-ġwienaħ, inħataf bħala asfur, miet bħala asfur, isek beċċun jew kemm inbeċċun ħafna paraguni mal-asafar. Għamilt paprata pereżempju, isek papru jew papra, ma tantx huwa komplimentus, jew tagħmel bħal gallozz. Il-gallozz kienu jinnutaw, il-gallozz tipprova taqbdu id-defess rasu ġaxin kien jaħseb li m'għadekx qed taraħ u kienu jaqbduh.
għamilt paprata jew isek papru jew tagħmel bħal gallozz semmejja jew tagħmel bħal nama. Din l-espressjoni daqsxejn kurjuża x'in nama għaw Malta jekk kienaw, issa ta' kienaw naħseb fi żmien il-kavallier forsi ġieli kienaw xi waħda, ma naħseb li hawn qatt li osserva n-nama ta' das rasa ta' das rafa u ramel. Sorry? Jew ġuħ ta' nama. Però l-istess, kif tista' tqabbel il-ġuħ ta' ma' asfur li ma rajtux, volli daw ikollok affarijiet li diffiċli daqsxejn biex tispjegahom. Bħala asfur balla mill-gaġġa faċli tispjegax, kulħadd kien jaqbad jitfa' fil-gaġġett u ma teħreblek asfur u mbagħad. Il-nama ddaħħal rasa fil-ramel biex taħt il-bajt biex iżomm temperatura constant mhux għax taħbi rasa biex tinħeba. Voldiri, l-osservazzjoni hija żbaljata, voldiri, imma anke fl-Ingliż insibuha like an ostrich, you bury your head in the sand. Ikun ma tkun qed tagħmel tkun qed taħt il-bajt bir-ramel jew iddawru biex iżomm temperatura kostanti. Peress li jbidu mhux biex tinħeba. In-nama taħbat għalik għax in-nama aggressiva u kbira. Asfur darba jtire, jekk jaħrablek voldiri ma terġax taqbdu. Asfur tal-passa taraw ma terġax taraħ iktar. Imma ta' espressjonijiet oħrajn li involvu l-kelma asfur, imma l-asfur huwa metafora fil-kelma. Per eżempju, l-asfur ta' sidrek. Naħseb ġieli smajtu għadi. Jew asfur il-qalb. U din hija dak li bl-Ingliż jgħidu xi process hija dik it-tip ta' għadma li għandna u hekk hawn fl-isternum hawn li xi ħadd qabbilha ma' asfur. Għax veru tixbaħ asfur, imma hemm daqsxejn immaġinazzjoni wkoll fiha. Il-kelma asfur għandha wkoll konnotazzjoni toħra, għandha xi asfuru, għandha xi maħbub voldiri. Jew saħansitra konnotazzjonijiet x'naqbad insejħilhom hu. Asfuru kemm għandu asfur żgħir it-tifel voldiri, l-asfuru. Mbagħad hemm espressjoni oħra fejn qablu ma' xi asfur, pereżempju qisek pespus, tifel impespes tfal impespsin fejn il-kelma pespus terġa' ssir verb voldiri jew xi ħadd li ma fih xejn. Bħal ser il-kelma s-servej, jew isek roqqa ġejt fellus, għax mixarra pasra, il-fellus meta joħroġ mill-bajda jkun mixarra pasra, għalhekk jgħidu fellus jew tikol daqs asfur għax tkun tikol ftit. ċawla bajda, xi ħaġa rari, għax iċ-ċawli hija sewda u meta tkun ċawla bajda hija xi ħaġa vera rari voldiri jew. Ma teżisti bajda? Teżisti meta tkun albino, imma rari ħafna fin-natura, volli teżisti imma rari. Allura hija xi ħaġa rari ħafna. Jew donnok ċawla. Xi ħadd li jrid jiddobba bit-tajb u l-ħażin jew jikxef xi sigreti. ċawla, il-kelma ċawla wkoll iċċawwel issir verb, voldi xi ħadd li kanta ħażin. Iċċawwel da mhux janni, voldiri mhux kapaċi janni, iċċawla tajjeb mhux tanni. Jgħid daqs tellerita, t-telleriti hija asfur li kienet popolari ħafna mal-kaċċaturi fl-aħħar snin, però fi żmien il-kavallieri di kienet riservata għal Gran Mastru. Però t-tellerita tajjeb ħafna speċjalment fil-għodu kmini jew fl-għaxija minn hemm ħarġet l-espressjoni ta' jgħid daqs tellerita. Jew isu kalandra. Il-kalandri hija tip ta' l-wetta ta' għanna ħafna, kienet asfur li kienu jħobbu jżommu ħafna fil-gaġġallana tagħha, tivversja, allura isu kalandra xejn ħafna. Jew isu pappagal ta' fuq insomma jirrepeti kull ma jisma'. Igor daqs il-ħamim. Il-ħamim tlifna relazzjoni miegħu aħna l-ħamim f'ħajjitna, imma l-ħamim kellu importanza kbira u Malta. Pereżempju il-kavallieri waħda mill-affarijiet li għamlu ftit wara li ġew kienu li inkoraġġew in-nies jibnu l-barumbari għax il-barumbara huwa ikel b'xejn. Il-kunċett tal-barumbara huwa inti tipprovdila fejn tbejjed, tagħmilha l-ilma u mbagħad tikol minn ġarraba tan-nies u inti tieħu l-bċiċen u tikol il-laħam. Peress li kienu skarsezza tal-laħam, kienu hemm diversi bandi jinkoraġġixxu il-bini tal-barumbari u tidher li kienet suċċess għax imbagħad li ġara kien bdew jilmentaw il-bdiewa għal itiklhom il-piżelli u wiċċ-ir-raba u bdew kien hemm bandi ġodda fejn jgħidu kull minn għandu l-ħamim irid jitamaw. Però l-barumbari sa żmien l-Ingliżi pereżempju jekk forsi qatt multu l-limestone heritage, il-bot hemm barumbara kbira qas nindunaw li hija barumbarja tagħhom stess hija torri fiha 3 solari mibnija xi 1827 jew 1829 ma nistax niftakar l-annu, imma minn ġewwa fiha fuq 1000 gor, il-gorijiet huma fejn bejtu l-ħamim. U kien daħħalni fiha narawha kien mur ma nannu hemmhekk da għalli konna niġu kull ġimgħa nduru l-bejtiet għalli konna nagħmlu 3 xkejjer bċiċen għalli nannu kien imur bihom x'kienu jagħmluhom brodu. Ma din relazzjoni mal-ħamim tlifniha totalment. Ma għandna ħafna espressjoni li qablu ma beċċun ma ħamiema minħabba dal-fatt għax l-affinità mal-ħamim kienet importanti. U kolkom tkunu xi mixja fil-kampanja kienu tagħhom l-irsiset kollha l-antiki
ħatarawhom il-gorijiet, jew kaxxi jew toqbit tondi, għax kien ikollu nofs żana ħamil bejjed hemmhekk. Kull 5 ġimgħat, 6 ġimgħat kien ikollu l-bċiċen fihom da bażikament għax huma l-beċċun jieħduh qabel itajjar. U kif jieħdu l-beċċun aktarx li jerġa' jbit. Kienu sors tal-laħam importanti ħafna. Isa borka, mhux komplement tuża xejn, kienet tintuża għal mara ħoxna Voldirja. Ikraħ qisu kokka. Il-kokk ħafna qabluh mal-kruwa. Jiena il-kokk insibu ma' ferwa safar sbieħ. Il-kokka tarhom sbieħ, ekku. Pero dak mhux kontra dal-proverbju, għax vuol aħna qisu l-kokka tara kera, imma l-ulieda tarhom sbieħ. Vuol il-relazzjoni tibqa' hemmhekk. Qisu serdu xi ħadd minn fuq bih innifsu ħin daqs gardell, għax il-gardell janni fil-gaġġa allura jaħsbu li ħini. Il-proverbi Italjani għandhom proverbju l-uccello in gabbia se non canta per amore, canta per rabbia. Mela ġuħtana ma semmejtu intom stess, jew pereżempju fjakka l-gawi, bil-ġuħ il-gawi, x'san jiklu tgħid mhux perniċi, u għandna espressjoni relatati direttament mal-ikel. Espressjoni oħrajn dwar ġlied, anke jasfur fil-bejt, la safar fil-bejt jkollhom xi jgħidu jew bejjed f'qalbu jew espressjoni oħrajn għal nies dejjem jisbaħ anke bla serduq. Għax qabel jidden is-serduq imma ma jiddinx is-serduq jisbaħ ukoll vuol ħadd huwa indispensabbli. Da repetut. Mela, kif konna qed ngħidu ħafna minn dawn l-espressjoni għajla nużawhom għax qed nitilfu ħafna l-kuntatt mal-ħajja rurali u man-natura, u oħrajn li diġà ntilfu bażikament. Però kemm huwa qgħod ma' dawn l-espressjoni konna nippruvaw insibu daqsxejn minn fejn ġew dawn l-espressjonijiet. Hemm espressjoni partikolari li ttina daqsxejn ħiel. Għandna espressjoni ħamim ma blaħjina is-seqer itemma. Din l-espressjoni evolvit ħamim li jafda is-seqer itemmu. Kif tinnutaw fiha mill-ewwel għandna l-użu tal-kelma jafda li ġejja mit-Taljan minn affidare, vuol għandna waħda kliem kollha semitiku, vuol tmur lura għall-Malti l-qdem Malti li qatt teżista, u din l-espressjoni baqgħet tintuża meta l-Malti żviluppa, vuol meta l-lingwa kienet iktar semitika dawn l-espressjonijiet uħud minnhom kienu diġà jeżistu. U baqgħu jintużaw għax kien hemm l-importanza tagħhom fil-lingwa, vuol in-nies kienu jassoċjaw magħhom. Ġuż Soldaris fis-1750 tina żewġ espressjonijiet li ilhom ħafna mitlufin mill-lingwa, waħda minnhom imdorri jisma' bħaċ-ċawl tal-kampnar. Iċ-ċawl kien komuni ħafna u Malta tant il-fiż mill-kavallieri kienu jħallsu dik li bingli sejdu la bounty, kienu jħallsu l-prezz ta' tir il-kull min jieħu ras u parsa għajn għand il-falkunier. Għax iċ-ċawl kien jagħmel ħafna ħsara fir-raba u biex jinkoraġġixxu n-nies joqtluh jekk ittihom ras u parsa għajn ituklura il-ħlas ta' tir li tkun sparat biex tiltew jew. U kien bejgħet kull imkien iċ-ċawl. Allura iċ-ċawl bejgħet anke fil-kampnar u mdorri jisma' anke l-niepel. In-nisa bħaċ-ċawl ma tantx ikomplementuża dik, ipparlaw ħafna. Tinnutaw bis-serjetà din hemm ħafna proverbi li assoċjaw in-nisa ma' affarijiet ħżiena tal-għasafar, vuol daqsxejn sessisti, ma l-ħajja kienet, vuol il-mara l-emanċipazzjoni tal-mara żviluppat matul iż-żmien u naħseb minn dawn l-espressjoni kien kollhom iġibuna fuq sexual harassment ġust kieku ngħidu. Hemm espressjoni oħrajn, pereżempju waħda mill-espressjoni li jismu vassalli, il-sienek donnu merille. Merille qed jgħid għall-Merill. Għax il-Merill kien għasfur li jieħduh mill-bejtiet u jrabbuh u l-Merill janna ħafna vuol jew. U kienet ħaġa popolari ħafna jżommu l-Merilli fil-qofsa fil-gaġeġ anke fi żmien l-Ingliżi vuol jew baqgħet sa prattikament sa snin 80. Jew tagħtek id-daqquqa pereżempju, id-daqquq hija għasfur. Dak id-daqquq tad-dak għax taqbad titħak. Se naraw ritratti ta' daqquqa. Bħalma ngħidu llum bid-daqquqa tad-dak. Imma ħafna minn nies ma jkunux jafu x'in id-daqquqa, tagħtek id-daqquqa. Imma ta' kliem nislim mill-kelma asfur u osfor sparixxa ta' asfar, intela kull ma huwa safar jew masfar, frekwentat mill-safar, sirna masfar kulħadd jitkellem. Dawn espressjonijiet li il-mod kif intilfu jurik kif qed ngħidu kemm inqtajna minn natura mill-safar. Il-kaċċaturi wkoll għandhom għatta espressjonijiet tagħhom, pereżempju ma tarax rixa, il-passa xjaħed, vuol il-passa għaddiet issa xjaħed m'għadhomx qed jidhru iktar għasafar. Hemm mod kif tirreferi għal numru ta' safar f'qata, pereżempju żwieġ, tlitat, erbat, disat, la tista' tgħoddhom, u mbagħad ta' 10 wieħed jgħoddhom hekk tgħid il-qatak
ma d-daqqatajn, ta' ikbar huma teftif jew teftifa jew teftif, ta' ikbar fl-antik kienu jgħidulhom blalen jew sħaba. Issa aħna meta nisimgħu dawn l-espressjonijiet illum tgħid kif tista' tara blalen ta' gamim kienu jgħidu pereżempju hawn. Ħalel għax bħal mewġ. Ftit ilu qed inkellem xi ħadd mill-miżib li għandu mimli blomar għandu fuq ripid design illum u għallin għalli meta jġiddaw it-tfalijiet jgħidu lek illum għadda l-gamim, għalli ngħidilhom għamel del mal-art, għallu jibqa' jħores lejk. Għalli x'tant kien jgħaddi gamim, kien jagħmel id-del. Voldiri x'inti tismaħħa ma temminix, imma mhix xi ħaġa li tivvinta, da biex qala esperjenza għax kieku di mhix xi ħaġa li tista' timmaġina li jgħaddi l-gamim u jagħmel id-del mal-art voldiri. U biex tara kif jinbidlu nisma' żmien għalli meta tkun qed tkellem xi ħadd fuq il-gamim għalli jgħidilhom kieku l-gamim alla ħala għall-ikel kieku għamilha daqs dondjon għalli din ngħidilhom. Ma di mhix espressjoni din hija. Sorry? Marja Novella li l-motiv ċentrali tiegħu huwa l-gawwi u jirrappreżenta ruħu l-taqlib it-taqlib fil-fatt jgħid ġej minn Maltemp u fajnejh għandu hemm tal-Maltemp. Baħar li tibla l-art. Jiddeskrivih bħala ġmil ta' dellijiet fuq l-art. Jiġifieri fil-poeżija teżisti u l-oħra li qed ta' seqqer Anastasju Kuxkiri, poeżija ftit iktar bikrija jsemmiha u hija interessanti ħafna dalli qed tgħid għax jorbotha mal-lingwa. Il-lingwa isseqqer floli u mbagħad tinżel bħal naħla il-lingwa Maltija tilħaq il-livelli kollha. Tilħaq il-livelli kollha. U ma jsemmix is-seqqer, il-verb. Dawn interessanti rrid nagħmel nota tagħhom għax ovvjament ċerti affarijiet jħarbulek. Għal-gamim, għalli kien qabat għall-ikelu, kien qabat b'numru kbar biex bik u anka bl-armi għaw biex kubetti u bisniter. Espressjoni interessanti ħafna li rari tismaħħa voldirik ma tkunx titkellem ma' ċerta nista ċerta età, jgħidu s-sumin jiġi bid-doberina. U din sibuha jagħmel referenza li anka li Dims fil-ktib tiegħu Notes of a Naturalist in Denial Valley and Malta. Dan kitib the Maltese believe that quail kept one wing motionless, raised bħal qluħ u bl-oħra taqdef. Din għataw minn jemmina l-lum, voldi ġili s-sib kaċċatura anzjani, jidru konna mmorru nistennaħ baħri ċaq, tijela s-sumini l-għax jerfa ġawnaħ, jiġi jisuqluħu jibqa diħelek. Ma fil-fat għax s-sumini terħafif kienu jaħsbuħ għetitrek, mux għax s-sumin biġminaħ normali jtir. Pero kien hemm espressjoni għalli tad-doberin, u ma kienu jaħsbu li jżomġuna ħahek u rriħi ġorru bħal luħ. Hemm proverbi interessanti ħafna, pereżempju li juruk li l-bniedem osserva ħafna qabel ġibet ċerta konklużjonijiet, pereżempju passa l-wett, passa l-ampuki. U li jekk passa l-wett fuq l-art, issa jidaqbdu l-ampuki fuq il-baħar. Issa jekk hux veru jew le, jien naħseb li veru voldiri. Ma kunux inventati bla doċ. Pereżempju għandna dawn l-espressjonijiet l-arjena il-maltemp l-om il-ġwienaħ. Għax kienu jinnutaw li l-arjena li aktar xumma l-graw kienu jiġu iktar meta kien jagħmel ħafna maltemp. Allura nibet dak il-proverbju. Ovvjament hemm ta' proverbi relatati mal-gamim, nar San George l-ewwel passa tal-gamim, tas-salib it-tieni passa u nar San Filip it-tielet passa tal-gamim. Wad il-gamim kien jibda ġej qisu mill-10 ta' April qudiem. Imma fit-23 irid jaqta' passa. U meta ngħidu jaqta' passa kienu jaraw il-ħalel tal-gamim li qed isemmi Kevin. Voldiri gamim jidher kuljum u ma f'dawk it-tliet tim partikolari kienu jistennew li jaraw passes kbar iktar mis-soltu. U probabbli kienu jarawhom għax kienu jistennewhom daw it-tip ta' passes. U mbagħad għandna espressjoni, pereżempju, espressjoni qatwila ma hija accurate ħafna. Xortija ħażina l-makkuwa jekk tinżel l-isfel tikola żabrija u jekk titla' l-fuq tikola l-gawwija. Perfetta voldiri. Kikolkom tkunu xi darba pereżempju Manuel Island fix-xitwa taraw il-gaw x'in iddajfawar il-ħut, il-gaw jinżel għalih. Il-ħut qed tifawwar għax il-ħut tal-kbir qiegħda taħt biex tiekol minnu voldiri. Hemm espressjonijiet li jitkellmu dwar l-imġiba tal-għasafar kif ukoll tal-bnedmin. Pereżempju jekk inċawla tipprovax tagħmilha ta' seqer, kulħadd irid joqgħod postu fis-sellum tan-natura. U mbagħad hemm espressjonijiet, pereżempju it-tar kollu jmur mar-riħ, il-bies biss imur kontrih. Il-bies kien minn dejjem meqjus bħala xi ħaġa iktar importanti u ikbar u aħjar mill-għasafar l-oħrajn. Issa di mhux minnu l-bies biss imur kontra r-riħ, però kienu jattribulu proprjetajiet iktar importanti milli fil-fattu, għax il-bies kien xi ħaġa
reali ħafna, qabel żmien il-kavallieri, voldiri n-nobli kienu kellhom jagħmlu petizzjoni lir-re ta' Sqallija biex ikunu jistgħu jżommu l-bisin għall-falkonerija, għax il-bisin kienu meqjusin bħala tar-re anke qed itiru barra u ma tistax taqbadhom, voldiri il-bis dejjem kellu qisu status symbol qawwa ħafna. Kieku naħarsu ftit lejn tradizzjoni orali u l-rima u lama pereżempju fil-ħrejf missirijietna ta' Manuel Magri insibu diversi ħrejjef li fihom referenzi għal kaċċa jew għat-tajr jew għall-asafar. Jiena bin il-mara l-arfa ġib l-asfurjanni, it-tifla ġib l-asfurjanni, Balmis, u t-tifsira ta' Balmis, il-ktib l-aħmar, il-ġgantu sajjid l-asafar. Uħud minn dawn il-ħrejf huma sempliċi kif tafu, uħud minnhom komplikati ħafna l-istorja, però ma jgħiduna xejn ġdid dwar l-asafar il-flis semmu l-asfur. L-asfur qiegħed parti mill-istorja, qed jistemma l-asfur, l-asfurjani. Però ħafna fuħud mill-ħrejf tista' ma jistadu għall-asafar. U tintuża dik l-espressjoni għax il-kelma sajjid l-asafar għalkemm se tirreferi kemm għall-kaċċa u kemm l-insib. L-insib huwa ħafna qdem il-kaċċa. L-armi tan-nar bdew jiġu żviluppati mis-seklu 15-16 il qudiem u ma kinux effettivi għall-kaċċa. L-ewwel ma kellhomx range tajba. It-tielet kienu goffi, l-insib kien iktar effettiv mill-kaċċa taqbad iktar u xaġa tajb li nżommu f'moħħna u li dak iż-żmien ma kienx hawn friġis u kien qabillek taqbad il-ħaj għax il-ħaj kien żommu ħaj tista' tiklu l-għada jew il-pitada u dak li toqtol tittiklu dak il-ħin jew inkella tittara x'ħad tagħmel bih. Allura l-insib kif konna naraw dawn huma immaġini mill-1600 pereżempju f'kodba dwar il-kaċċa pereżempju bħal minn Olina jew Raimondi li juru nies moħbin ġas siġar u qed jippruvaw jaqbdu l-asafar b'metodi li huma simili ħafna għall-metodi li ntażaw illum għax ma tantx evolvew il-metodi li evolvew id-daqs u l-iskala iktar mill ħaġa oħra. Ma il-bit tal-asafar dak iż-żmien kien differenti ħafna mill-mod kif isir illum. Il-kunċett kien l-istess, imma naraw nies qed jinħbew pereżempju ġa zokk ta' siġra. Sibhom kif għandek tinħabba biex taqbad l-asafar u da mhux center li għandu hawnhekk f'idejh kienet tkun zokk bit-tnejn qafla bejniethom u joqgħod jittama l-asfur joqgħod fuq biex imbagħad jaqbdu bl-ispaga minn subaħ. Kienet xi ħaġa li toħodlok ħafna ħin probabbli, però kienet effettiva ssiba daw tip ta' diagrams issibhom f'ħafna manwali ta' kif għandek taqbad l-asafar dak iż-żmien. U żmien għal dak iż-żmien ma kienx l-istess żmien tal-lum, voder illum ħadd m'għandu il-ħin li qed jitlef il-ħin biex jaqbad ġiex asafar b'dak il-mod, però żewġ asafar għan-nies ta' l-1400 kienu jfissru naqra laħam, għalina ma jfisser xejn dik naqra laħam illum, però għalina ftit ilu qed nitkellem xi ħadd ma' kaċċatur Taljan pereżempju jiena għandu ma' 70 sena. U dat tkun diskussjoni taħraq ħafna man-nassaba pereżempju l-Italja għadhom sallhom jisparaw għall-isponsuni pereżempju. U għalliħna ma tistax tiġġudikawna fuq il-mentalità tal-lum. Għalliħna għalli konna naqbdu 3 sponsuni, 4 sponsuni, naqa polenta u tikol bijom. Għalliħna għalli mista noqgħod niddejja. Għalliħna ommi kienet tagħmel biċċanċova fuq nofs il-mejda għalli konna 8, għallu tikol bil-ħobs, tbill il-ħobs mal-inċova, voldir tikol bil-riħa tal-inċova. Għalli jaħseb wara qabel, voldiri la safar fil-kultura huma l-ikel fil-kultura kollu mhux la safar biss, huwa cultural construct, u għana nipproteġu id-denfil u niklu t-ton. Voldiri, kititallem tikol dawk l-affarijiet meta tkun żgħir aktarx li tibqa' tikolhom sakemm ma tevolvix tibda tagħmel affarijiet oħrajn. Anton Attard ġabar xrimi mill-lasri għawdex li wħud minnhom isemmu l-asafar, pereżempju, huma ftit meta taqrom, ftit bla sens. Bħalma kien ħafna mill-lana tal-Malti tal-bidun, meta taqrom sparajt għal-tajra flajru l-qatta fl-istonku tagħha wara marret qalet l-omma li nkont il-kaġun tagħha. Voldiri, ma stax nimmaġina kif qalet l-omma, voldiri huma hija rima parti minna forsi fattwali ma jisom daqsxejn bla sensu. Fejnek tal-libsa sew daħsibtek xi wirdiena ma nħidokx għal-kaċċa miex tikolli xi summiena. Tkun diffiċli tispjegahom voldiri, imma ħafna mir-rima ta' dak iż-żmien bħal Zuzana ddur fuq il-bejt tal-kaċċatur. Id-dur tirrima ma' kaċċatur, ma l-bqija m'għandix għalfejn. Voldiri huma ftitta dik it-tajra serpentina trabbi ġo post ħażin, ma joqtlux il-kaċċaturi żgur joqtlu għal-ħallilin. Voldiri, jisom ftit għandek rima ma m'għandek xejn iktar ta' sustanza kbira. Voldiri ma jiduna xejn dwar l-asafar
ħlief l-Safar jissemmew għax kienu parti mill-ħajja tan-nies. Żewġ rimi ta' Sani Xwiereb li kien jiġi l-President Pawlu Xwiereb jistgħu jidhru esaġerati f'widnejn. Davodra l-arusa tistenna fuq ix-xwiek u l-arus jaqbad la safar biex bik. Jew il-mara ħadu għal-ispera xaqra żmien u r-raġel mar fid-dura għal-gamim. Da meta taqrom naqra bla sens. Però meta titkellem ma' nies illi għexu l-insipu l-kaċċa. Jinġbat tarok konti fi ktib jismu kif dip il-gamim u qed nikteb ieħor għax tradizzjoni orali qawwija fihom. Per eżempju, Patrick, wieħed minn San Ġwan Kaċċatur, dan għandu forsi 60 sena u qed jirrakkontali għalli għallum jiddispjaċini ta' għalli meta kellna t-tifla għalli il-mara kellha bżonn toqgħod l-isptar, insomma, għallu madunna għalli kien żmien il-gamin. Għallu qiegħed għawdex, għalli dak iż-żmien ma kienx telefon, qed jitkellem fuq il-1980 mhux qed nitkellmu fuq 200 sen ilu da. Għalli kien hawn għallu jien kont noħroġ nċempilla fit-8 ta' filgħodu, għallu nittama li ħajejdli ħajżommuha. Għaliex biex noqgħod niġi minn għawdex fi żmien il-gamin, għalli tista' jżommuha xartijiem l-isptar tilħaq tgħaddi l-passa mbagħad ninżel bil-kwiet. Għallu darba minnhom għalli qiegħed għall-kaċċa, għalli madunna kien hawn gamin filgħodu. Għallu bat 6-7, għallu sorot 8, għallu ħriġt biex inċempel, għallu għaltli ħajbatuni, għallu madunna l-lum ħajbatek it-tabib istejt il-loħtok, kon paċenza xew 4 gamiet, kon qodna roħraw. Anġlu tal-OK, ma nafx minn minnkom jiftakru, minn Birkirkara kellu ħanut fejn għazin tal-Labor, kemm Anġlu tal-OK u tar-Rabaw tfaċċata, daw kienu Labor u għed nazzjonalisti, allura l-Laboristi jmorru għaw, u n-nazzjonalisti jmorru għaw. U daw kienu dilettanti fissati. U qed jgħidi li Patrick kien rakkontilu Anġlu u konfermaw l-tfal tiegħu. Dan Anġlu minn Birkirkara kienu mur jonsob il-Manikata fejn l-lum ngħidu l-Majstra, l-Park tal-Majstra. U għallu jien għallu meta konna għallu kien ikun żmien il-gamm, għallu ħnu kont nagħlaq fid-9:30, flok jagħlaq fil-11, għallu ħammu norqod sija kmini, għallu fl-4:30 nitlaq, għallu nasal bil-karozza, dak iż-żmien kienu jarmaw kollox, u żarmaw kuljum ma kienu jaħallu xejn, ma allura jridu jaslu kmini ħafna. Għallu x'in immur id-dor insib il-mara ħad tixtri. Għallu t-temp kien grigal, bl-irxiex, għallu madonna dillum ħad tixtri minn daqs ġranet, għamma il-mentalità. Insomma baqa jirrakkonta għallu bdejt nagħmilna għadni xuna oħobs u nagħmilna kafe, insomma għallu dak iż-żmien għallu ma kienx jidħlu mal-mara, għallu tħabbat għallu l-majstra għallu fiex wasanna, għada lura. Għada lura għal tixwi l-ħobs tuħ il-kafe għada lura. Għallu saru 3:30, għallu imdejt naqmos, għallu si oħra ħajġu l-lavranti biex imborru nżbu, għallu ġew l-lavranti għada ma wildiġdi. Għallu l-lavranti jgħidu l-għajja ħammurru għanċ, għallu għaw temp tajjeb u għek, insomma, għallu insomma fl-axħar xtrat din, għallu l-majstra għalla kollu saqqa u tlaqna. Għallu xwasanna burmarat, għallu l-lavrat, għallu xkellek għanċ, għallu tiflaq s-saqsejta. Oħra, meta għalil ma rix nemmina d-voldiri, għax konna għetna tiegħu għadha minn daw it-taħdid jekk iż-żejtun, hekk kien hemm grupp ta' kaċċaturi, għalli mela ħanejdlek waħda jien għalli niftakarni, għallu konna żejtun, għallin dam iż-żejtun minnu, għallin kelli għalli 19 snin, għalli morna biex nagħtu rigal li xi ħadd ħajżewweġ dakinhar, għaliex kont mur ir-rigal tat-tieġ dakinhar. Għallu aħna morna d-dar tal-arus, għallu stennew naqgħa tiġi għallu x'mor jonsob ħajżewweġ da. Għallu nistennew ħanna u nistennew għal nofsija, għallu hu għallu mara għalih, għallu murajdna musta niżewweġ għax hawn il-vrieden. Għalli baqa' fuq il-mansab u ma żewwiġ. Voldiri, sta forsi ħilibili, imma biex tara, voldiri, dawk li meta tara ta' Sani Xwiereb tgħid esaġerati kien hawn min jgħixhom dan l-affarijiet, voldiri. Ma niġix, dika smajta kemm il-darba, voldiri. Missieri kien tala għalzi juh biex jgħidlu l-mara tiegħu xtrud. Jiet fuq il-pizza tal-Musta. Missieri kien għoddu żejru bagħdu. Mela, mbagħad insibu għatta safar f'daw it-taqbilu l-Amerikja u taħbil il-moħħ, pereżempju naħseb ġieli smajtu għadin il-pespus pespisa tal-pespusa tal-pespus u l-pespusa tal-pespusa tal-pespisa tal-pespus pespset. U tkun kapaċi ta' jdajtuk xelwa, pereżempju. Biex toqgħod pespes. Mbagħad kien daw it-taċajtek, pereżempju li issibhom ħafna fil-familji tal-kaċċerier, jekk hemm 10 safar fuq siġra u tisparatir, kemm taqbad minnhom? Għax ikun ir-riżultat? Xejn, hu itiru, għax itiru għal safar, ma taqbad xejn, kemm toqtol. Kemm jibqa' fis-siġra tispara għal 10 safar. Fis-siġra u toqtol wieħed, kemm jibqa' l-oħrajn itiru ma jibqa' xejn. Jew inkella
kemm titikol bsib biex taħra kokka. Xejn, huwa dejjem kokka. Hemm taqbila interessanti mill-aħħar tas-seklu 19 minn Sannat. Sannat jiġi qrib l-irdumijiet ta' Taċenċ fej għadu sallu mibejt il-bies. U di turik li n-nies kienu jinnutaw ċerti affarijiet, per eżempju, l-rima parti minna dawk għajnejk jiġru warajja jisom bies wara l-ħamim. Nixtieq ma nafx kemm inħallas tħobbni inti nħobbok jien. Ma il-bies wara l-ħamim hija xi ħaġa li rawa di, voldi mhux bħal rima l-oħrajn fejn qed insemmu nagħmlu rima biex ma tfisser xejn voldi jew. Toponimi bla safar, il-postijiet neoriġinaw. Uħud jistgħu jkunu ġew osservati dawk it-tip ta' safar fl-inħawi jew u xatt semmihom għalihom jew ovvjament hemm il-laqmiet. Mhix se nitkellem ħafna fuq din għax Simon tagħna kemm il-taħdita interessantissima fuq daw, però ħa nagħmel ftit osservazzjonijiet qosra. Għax hemm ftit lokalitajiet li nafu fejn huma jew fejn kienu, oħrajn sfortunatament m'għandna l-ebda idea. Pereżempju fi 1538 Wettinger tina l-fuqanija ta' Burix, pereżempju. Hija xi ħaġa li għadna ma nafux fejn kienet jew ta' Burix. Affarijiet li jmorru żmien il-kavallieri ma dawn il-postijiet m'għandniex idea fejn huma. Hemm oħrajn jisabu biss fuq min nies, pereżempju il-Girgenti, il-mansab tal-Ġibja, għax kien hemm mansab ma' ġemb Ġibja vol dir, jew il-mansab tal-Ispiera, il-Wardija x'kien hemm l-Ispiera kienu jkunu ħofor li kienu jkun fihom il-Mażri, ħalli meta jinqaleb ixbik jitla' jinqaleb iktar malajr. Ma jdumx jilgħu jaħrablu nofs il-gamim. ċerta minn iżommhom ħajjin l-ismijiet tal-postijiet, pereżempju taċ-Ċawla Għawdex, taċ-Ċawla Supermarket jew il-Pharmacy, u din hija xi ħaġa tajba li dawn inżommuhom ħajjin. Knatu daqqa ħarsa ħafifa lejn noppa ta' Malta Għawdex, hemm qatt ta' postijiet li għandhom ismijiet ta' safar, uħud minnhom ismijiet diretti bħal tat-Tellerit pereżempju, ta' sejqer taċ-Ċawla, Zaq it-Tajr, taċ-Ċawla nsibu ħafna postijiet kemm Malta kif ukoll Għawdex. Però fuq it-toponomastika tkellimna ħafna Simon, ma rridx naħla ħafna ħin għax anke qegħdin daqsxejn lura. Però hemm żewġ ħa nikkummenta fuq żewġ ismijiet partikolari li nsiba interessanti ħafna u naħseb xi darba nippubblika xi ħaġa fuqha wkoll. Hemm isem partikolari marbut mal-insib relatat mal-insib tal-Falkuni. Kelma marbut iddejjaqna ħafna jkollha brabta. Gianfrancesca Bela jgħid li kien hemm parani, il-mellieħa Kordinu Żurriq. Parani kienu l-imnasab li kienu jużaw biex jaqbdu l-Falkuni bihom. Fi żmien il-Kavalleri kienu nies imqabdin mill-Falkunieri biex jaqbdu l-Falkuni għax il-Gran Mastru kienu jtihom regali lill-prinċipijiet madwar l-Ewropa. Iż-Żurriq għad hemm post illum magħruf bħala tal-Mansab. Da jiġi faċċat tal-Blu Grotto fejn hemm il-munqar x'imkien hemm wara jgħidu tal-imnasab. U tal-imnasab ovvjament għax kien hemm l-imnasab hemmhekk hawn. Vodri hemmhekk dik hija ċara, vodri il-post tal-imnasab qed taraw hemm fuq. Però iktar interessanti huma l-bixtejn art li hemm ma' ġenbu. Dan tas-Soru u l-ħor ta' Guzman. Tas-Soru aktar ġem il-Franċiż sor li hija l-kelma li jirreferu għal bies tal-ewwel sena li jkunu għadu ma ħorofx. L-asfur meta jbiddel ir-riix jgħidu li joħrof. U l-asafar meta fl-ewwel sena tagħhom ikollhom pjumaġġ mod. Joħrof, ibiddel ir-riix. U iktar ma jsir adult, iktar ikollu riix sabiħ. Vodri sena wara sena, 3-4 snin dejjem ibiddel ir-riix u l-asfur jisbieħ. Vodri il-kelma sor tas-soru mhix is-soru tal-Knisja, imma huwa l-bies tal-ewwel sena. Vodri għandna relazzjoni diretta bejn imnasab u s-soru u ta' Guzman fid-dokument famuż tal-Milixja ta' Wettinger, da' dokument jibqa' jaħleb ta' Wettinger kemm itina informazzjoni hija lista tan-nies x'kienu jagħmlu. Insibu żewġ ismijiet ta' żewġ falkuniera żriera, Ċikku Guzmanu u Luka Guzmanu. Vodri kien naraw id-dokument ta' Wettinger. Hawnhekk jagħti Wettinger x'kienu jagħmlu daw, effell huwa falkunier. Ċikku u Luka Guzmanu. Vod dawk il-bixtejn art għandna s-soru, l-imnasab u l-art tal-falkuniera. U biex inkunu ċerti li dal qed ngħidu minnu huwa wieħed mill-postijiet fejn għadu jbejjed il-bies illum hemmhekk. Daw kienu jonsbu hemm għax il-friħ tal-bies wara jitajru jitalgħu f'dik l-erja u kienu probabbilment jistgħu jaqbduhom iktar mod faċli. L-imnasab huma dawk it-tliet biċċiet tard li qed insemmu huma eżatt fuq ir-riħ ta' dal-irdum hawnhekk. Voldi l-ismijiet huma veru
għandhom relazzjoni qawwija mal-art, mhix fit-tizja di Simon, daqsxejn ta' sollif. La safar fil-laqmijiet. Mela fost l-eqdem laqmijiet insibu l-ċawl, u ċara xi ċawla kienet asfur komuni, il-fellus, għax il-fellus kulħadd kien jaf x'inhu, u ħidu. Ħidu, nitkellmu ftit fuq din ukoll, ħida hija l-astun, hija l-black kite illum. Il-ħida kienet asfur aktarx komuni Malta x'insibu aktar referenzi għaliha fit-toponomastika għandna ħafna posti jisimu oxx il-ħida pereżempju, il-bejta tal-ħida. Issa jista' jkun il-ħida jista' jkun ma kienx il-black kite astun, jista' jkun kienet tirreferi għal asfur ieħor li huwa l-badan li jxibħu ħafna. U qed nitkellmu dak iż-żminijiet l-identification tal-asafar ma kienx dik li għallum. Imma pereżempju kif tkunu ħirġin minna ħatajn tuffiħa il-barra li x-xemxija taraw tabella triqerin ħida. Dawk l-erin li mifejġeja naħseb it-tanel bej Malta u Għawdex. L-eżerċizzju li għamil fuq l-laqmiet sissa huwa ftit limitat, voderija minn kodba li ħarġu dwar Rabat Birkirkara u l-Qrendu n-Naxxar u ġbartu kol laqmiet oħra kull meta smajthom, imma di mhix strutturata bħal riċerka mill fil-ktieb, aktar xemm iżjed laqmiet minn dawn li ġbartien. Uħud mill-laqmiet jirreferu għal tajr tal-priża. Il-badun, pereżempju, il-badan bil-mqabba, il-bies, ta' seqra jew ta' seqer, tal-barbaġan, il-kokka. Hemm bosta li huma ismijiet ta' safar żgħar l-ammil għall-asfur tal-bejt. Ġaħġaħ, briffa fil-ktib tal-laqmiet ta' Birkirkara jirreferi għal ġaħġaħ bħala xi ħadd ta' żien. Ġaħġaħ hija isem ta' asfur. Għat-trispero. It-trispero. Tal-bejt ta' barra. Dak kan nitkellmu naqfu ukoll, interessanti. Tal-bufula kien hemm siba f'ħafna tal-bufula, ħattart kien iż-żejtun hemm tal-bufula wkoll. Iċ-ċiklement hija korruzzjoni ta' asfur jidulu kaċċamandra jew kaċċamendla. L-ismijiet tal-asafar jinbidlu u jitkissru. Tad-diż jew tad-diżżu pereżempju, id-durrajsa l-pitirrossi jew l-pitirrossa, manka sess niblu voldiri ta' bsiepes, għadna sal-lum tal-pes pust kemm jagħmel ġbejn it-tajbin. Riklam tal-awtorità tax-xandir. Ta' pespes, da buli jiftaħ id-draġġi u jibnu kollox jagħmel ta' pespes għadu voldiri kuntent bil-laqam ta' fuq il-van. Tal-bilbla, il-bilbla kienet asfur komuni ħafna fir-Raba, l-bdiewa kienu familjari magħha. Tal-bilbel. Ta' peswella ġieli smajtu. Jista' jkun mhux daqshekk ċar imma jista' jkunu. Jista' jkun, mhux ċar imma jista' jkun ta' peswella li jien ma niżlux bħala reklam ta' asfur imma jista' jkun kien laqam ta' asfur. It-sakak jew cisku, buċaq tal-ħawief, tar-rundun. Hemm ftit li huma safar tal-għana. Tal-asfura pereżempju hija aktar l-asfura taż-żebbuċa u l-ħofinċ. Għat-talaqmiet huma safar ta' daqs medju pereżempju taċ-ċawla, tad-daqqoqa, tal-melwezz, flok tal-malvizz jgħidu l-melwezz. Il-Merill issibu fattarħula, probabbilment għax min jgħidu l-Merill kien irab il-Merilli, probabbli. Ta' ġambublu, sal-ġambublu dak iż-żmien kien ħafna komuni iktar millum, volderi naqas Trump kif issibu ġalaqam, ma jeżisti. Asfur sabiħ. Jew iż-żerżuri, pereżempju, iż-żerżur huwa tip ta' malvizz li ġi tard fil-pasta fi żmien fi frar jannar u frar. Imma issibu kol fil-laqmijiet. Uħud ovvjament huma il-Red Wing, il-malvizz l-aħmar, iż-żerżur. Uħud huma tajr tal-baħar, tal-Gawija, tal-Blonġos pereżempju, u Blonġos insibuha miktuba jew il-laqam insibuh batta varjetajiet Blonġos, il-margun l-imsida ta' kanġu, ta' ċevett, pereżempju l-istess briffajiet ċevett hija unknown origin jgħid, imma ċevett huwa tip ta' asfur huwa spotted dredging huwa tip ta' wejder li jiġi fis-sajf. Uħud huma tajr tal-baħar, gallozzu, il-ganga pereżempju, il-gangu u ganguwa. Gangi hija sand grouse. Hija tip ta' isa summina tad-deżert. Hawn Malta rara ħafna. Ma fl-antik kienet tidher bħal kull asfur ieħor. Il-gangi hija dik it-tip ta' asfura u hija summina kbira.
Tgħix fid-deżert u meta tmur tixrob meta jkollha friħ tgħadda sruħha fl-ilma ħadd tintelab l-ilma ħalli tieħu l-ilma għall-friħ fil-bejta tagħha. Il-kwakka pereżempju rendi ma tantx hu pjaċir tgħidu l-kwakka. Tal-kwakk, l-igret, il-qanxul, daħan nitkellmu ftit fuq il-qanxul hija korruzzjoni ta' isem ieħor. Gamimu pereżempju, il-prof Zammit Mempel kien jgħidu l-gamimu għax kien jidħol l-istartar tal-apparazzjoni għax kien ikun mora kaċċa l-gamim il-wardija. U jidħol tard. Darba qed jgħidu wieħed il-wardija għalli kien ikun għall-wardija għalli kulħadd l-tfali kulħadd tal-kaċċa bla liċenzja kien ikun hemm. Dak iż-żmien tifel tal-tfal ta' qabel l-ottel kulħadd jiġri bisnita. Għalli kuna kull profs għalli kien iġġenna nidaw għalli ġili ġew il-pulizija tat-trafika għalih għallu kif kienna nisimgħu s-sirena tal-pulizija kulħadd jiġri l-ewwel hemm u tfal. Ikun ħabba fih. Għal ħabba fih kiena mmorru nħabbu s-center x'imkien. Tal-venew salvu kemmuna għax missieru kien iżomm venew jeżisti laqam ta' gallina ħal-qormi u anke birki kara briffa. Kultant ma nafx minn fejn jġibhom jien għal il-gallina tajra kannella mnaqxa bl-iswed u għandha munqar twil veru għal xi ħadd kellu il-karatteristika ta' gallina u laqmu hekk. Daqsxejn diffiċli xi ħadd ikollu il-karatteristika ta' gallina. Ta' summina, ovvjament is-summina wieħed mill-iktar safar popolari ilha ġej minn il-Bibja. Tal-buqraj huwa kollu huwa asfur. Mbagħad insibu korruzzjonijiet ta' ismijiet tal-asfar bħal Gardellu, Derdel, Perel, tal-Pajter li huwa il-Pitirros jew Putirros. Da interessanti, ir-rafsi. Ir-rabat hemm nassab jgħidu r-rafsi. U qed jgħid għalli x'aħna meta bdew ir-radijiet għalli konna nkunu qed nusbu qed tusobna bil-moħbi għalli għallu kulħadd għandu l-kod. Għalli nkun ir-rafsi isfar bil-maqlub. Ir-rafsi hija isfar bil-maqlub. U mbagħad hemm il-laqmiet tat-tajt domestiċi bdejna bit-tiġi ġalamja, il-pagun, il-faġan, fellusa tiġilu insomma u affarijiet hekk gallu u daw it-tip ta' affarijiet ta' serduq, il-ħasi, ħamiemu, il-beċċun, daw ma laqmiet pjuttost popolari. Dak kuntent bil-laqma ħassu anke fuq il-bankina. U mbagħad isibu laqmiet ġeneriċi ta' tjur jew ta' tajra jew tal-asfur li mhumiex ismijiet ta' asfur imma huma ġeneriċi tal-pappagall. U mbagħad għandna ovvjament ismijiet tal-asafar bl-Ingliż hu il-hawk, l-squacko għal-tip ta' russet, il-baġi minn brikirkare u il-berdi, voldiri l-Ingliż daħal fil-Malti anka mill-laqmijiet. U mbagħad insibu laqmiet anka rata mal-kaċċa, m'hemmx ħafna minnhom daw imma hemm minnhom interessanti ta' jgħix bir-rix pereżempju. Hemm laqam ta' jgħix ma nafx fejn u ma smajtu, ma m'għandix idea fejn qiegħed imma smajtu. Tal-kaċċatur, l-xkubett, tal-passa jew tal-pointer. Dal-qam interessanti, nitkellem ma' ġużi fuq tal-oli l-imqabba. Da jgħidulu tal-oli qed jgħidi li t-tifel tiegħu stess għaliex missieri kellu center meta kulħadd kellu xkubetta, alla missieri kien jispara l-gamin fl-oli. Dawk tal-xkubetta ma kinux jisparaw għali, għax kien ikun fl-oli għali, għalaw ilu tal-oli. U għadu jagħmel iċ-ċippijiet ta' sniter u l-laqam tal-oli. Missieru miet. Imma ferħan bil-laqam għax għandu meaning, għandu tifsira interessanti vol diri, mhix. Tal-plitt huwa dak tal-imġar li bjew il-ħaxix intu sejjer qabel dura la intu fija tal-ħaxix. Tal-plitt għax dak nisaffar għal-pluvieri bħalqu, mhux bis-suffara, ħadd nisaffar għal dejjem isaffar għal-pluvieri dejjem isaffar inkapaċi sawar fuq għal tal-plitt. Għax il-pluvieri jisaffru għal plitt, pliot, tal-plitt huwa minħabba l-safar tal-pluvieri. Ħattart kellna wieħed ngħidulu tzik-tzik, għax dejjem it-tzik-tzik għall-imlives kien it-tzik-tzik, jew ta' tzik-tsikka mill-mellieħa ta' Marzu. Ta' Marzu hemm kemm irrabatu l-kalkara, ta' rabat ma nafx u xekk il-laqma tal-kalkara qed jgħid xatt minn tal-familja tiegħu l-antenati tiegħu nagħmluh jew kienu wieħed minn dawk l-induna li l-asafar ipassu f'Marzu, għax qabel in-nassabu kienu jogħżbu biss f'Ottubru. Kienu jogħżbu f'Ottubru sal-bidu ta' Novembru jew nofs Novembru u jżarmaw. Mbagħad bdew jindunaw l-asafar ipassu f'Marzu u bdew jogħżbu għal-ġojni ta' Marzu. Għara daqqa l-ewwel ta' Marzu għax kien beda jonsob kien dak li skopra li l-asafar ipassu f'Marzu. Jew tal-ġoga, l-ġoga dik l-injama li jużaw il-nassaba jkollhom masfur marbuta u biex it-sok li jollu jinizlu biex il-gaġġu tal-qofsa l-birgu, tal-qofsa ovvjament hija
eqdem mill-gaġġi u Tarrixu nassab ir-Rabat. Jedhom Tarrixu nassaba kbar mill-Rabti. Mbagħad hemm xi laqmiet relatati mal-kaċċa pereżempju, jgħidu l-ħaxa kaċċa għax kull ma jara kien joqtlu minn San Ġwan ta' full Michael. Però xaħat qed jgħid li qalli aħna kien hemm ngħidu l-ħaxa kaċċa x'kull ma jaqbad mispara ma jaqbad xejn, allura ma jaqbadix, vuol hemm tifsira totalment bil-maqlub. Mela, ħana ġemmu f'tula lej toponomastika x'ħan nitkellmu ftit dwar l-ismijiet tal-għasafar. Osservazzjoni interessanti li fit-toponomastika fl-ismijiet tal-postijiet f'daw il-500 sena 31 huma tal-Priża, nsibu l-ħida f'12 lokalitajiet il-Bis f'disa postijiet, la Vultun jew l-Usur f'6 postijiet u s-Ser f'4 postijiet. L-eqdem ismijiet tal-għasafar, l-eqdem wieħed li nafu bih sissa intilef fl-1186 kienu jgħidu l-Nusur u probabbilment jirreferi għal dak li jgħidu l-Egyptian Vulture ribtiegħu ħafna huwa l-isem tas-Summina li kienet Sumini fl-1187. L-isem tal-Gruwa isem antik ħafna wkoll kif qed taraw. Il-Ħuttafa wkoll huwa isem pjuttost antik, Kitafa. Il-ħida nsibuha f'diversi ismijiet u f'diversi forum differenti. L-Orab, Gurab, Raven, Seqer, pereżempju l-kelma Seqer insibuha miktuba b'mod differenti tul is-snin, ma taqra kif taqra prattikament hija Seqer. Id-daqquq, tagħtik id-daqquqa għal taqbdek id-daħk. Voldri insibuha diġà teżisti fl-1480 prattikament jien naħseb li kelma daqquq tirreferi għal dik id-daqquqa mhux għal din, daw it-tnejn di daqquqa tat-toppu u di daqquqa kaħla. Naħseb li sem ta' daqquqa oriġinarjament hija għal dik sempliċiment jew isem onomatopejku minħabba lajta tagħha hub jew kellha mit-Taljan dalla kukka minħabba l-kresta. Il-kelma bufula hija pjuttost kelma antika ħafna wkoll. Qed nurikom ritratt ta' bufula ħamra llum saret rari ħafna dit-tip ta' bufula. Però llum rari u l-bufula s-sewda li taraw fil-ġonna hija komuni, però sa 130 sen ilu kienu bil-maqlub da u l-bufula s-sewda kienet rari ħafna u Malta u di kienet komuni ħafna u ssiba kull imkien. Għalhekk naħseb li l-isem ta' bufula hija naqset ħafna. Fil-fatt tara kitbiet tal-ornitoloġisti Ingliżi li kienu jkunu Malta lej l-1860 pereżempju. Kien hemm u l-habitat bidla kbira fil-habitat. Bidla kbira fil-habitat. Le, bidla kbira fil-habitat. Imma Sir David Bruce, pereżempju, li skopra l-bruċellożi dak kien hawn Malta u f'akkawnt minnhom qed jikteb l-ornitoloġista Ingliż għallu rajt bufula sewda, għallu sparajt għalija biex inkun ċert li bufula sewda, għallu mbagħad għallu sibt il-bejta tagħha, għallu naħseb l-ewwel bejta tagħha laqgħet tinstabet Malta. Kiex 1884. U f'100 sena nqalb kollox ta' taħt fuq. Il-ħaġile hija pjuttost isem il-partridge, pjuttost isem antik. Il-bilblaj isem antik ħafna wkoll, tmur lura għal żmien. Sorry? Naqset ukoll il-bilbla. Il-bidli fil-mod kif issir l-agrikoltura u kif inbidlet il-kampanja hija waħda mir-raġunijiet il-kbar għalfejn ħafna mill-għasafar naqsu. Qabel kull fejn kont ħares barra mir-raħal rabgħu. Il-muturi tal-ħart waħda minnhom. Il-muturi tal-ħart però anka l-iżvilupp tal-art u kif saru. Jiena nannittiej kienu kaċċaturi voldieri daw kienu jmorru bil-mixi ħattart barra r-raħal għall-kaċċa ma kinux imorru imkien bil-karozza u voldieri. Niftakar il-ġbejjed fil-basal, fil-fessilla. Ekku. Il-bis huwa ovvjament isem pjuttost antik ukoll. Nsibuh miktub b'diversi modi ma prattikament huwa l-istess. L-isem tal-Farruċ huwa isem antik ukoll. Kont fis-sorpriż kemm huwa antik fil-fatt il-Farruċ għax mhux jasfur komuni jew ma ismu pjuttost antik. U niġu għall-Arnuq li minkejja x-xebħ bejnietom u ritratti qegħdin hekk apposta biex taraw kemm verament jixbħu l-xulxin, iċ-ċikonja u l-gruwa, krejn u stork.
Jien naħseb li kelma arluq tirreferi għal-graw ta' fuq, anka minħabba l-proverbju l-arina l-maltemp l-lom il-ġwina. Jkun xienu għal dressijiet u kien. Iwa, vodri Lenire. l-affarijiet ta' om twil. Wada mill-affarijiet, grazzi tal-osservazzjoni, fakkarti li għaw. L-anzjani, vodri nista ta' 80 senilu, 100 senilu, da kollox għal-borma. Jekk kien qabad wieħed minn daw xinu, issa ux russet, u xarnu, jew u xinu, vodri ma tagħmilx differenza x-shape u s-size, la tintfu fil-borma flying steak, eżatt. Xatt qed jirrakkonta li ftit ilu mill-imġar għalina għall-bużdannu għalli kien jgħidu għalli kien qabad valċer, għallu l-ewwel beża jiġbru għax ma qatlux bit-tir. Għallex tajra daqs dumunju kien jgħidu voldir, daw biex kubetta. Probabbli. Għallu sajruh, għallu irmeħ bil-burma b'kollox daqs kemm kien jinten. Voldiru ma kienu jipprovaw jsajru laqbattu tipprova tieklu. Il-konfużjoni fl-ismijiet ħafna drabi ma tgħix l-istanz uffiċjali għandiritat ma nistax insibu, ma sfortunatament bidlu żemm ta' triq. Di triq fawdex sannat, dikin vodri niftakar qeda qoddimajna triq il-Gruwa Stork Street. Meta l-Gruwa mhix Stork, il-Gruwa hija Grawwa u l-Stork huwa Ċikonja. Imma vodri dit-tip ta' nuqqas ta' għarfien huwa kif taqbad tgħid, sintomatiku. Hemm xi ismiet interessanti ħafna f'Andre TV. Andre TV li kiteb il-Cosmography Universal fil-1575. Isemmi dawn l-ismiet ta' Safar, Borin, Behri, Sajak, Asaf, Albas, Arok u Balarx. Ma nafx nix ngħidhom sewġus għax ħafna minnhom Arab daw. Il-Borin TV jagħti li semma Francis Allanier li huwa Leonard Falkin, li semt uffiċjali tiegħu llum huwa biss rasu qasnija minħabba l-kulur tal-rasu wara kien jissejħu kol bis rar. Behri TV jgħid li sem bil-Franċis Otur li huwa Goshok, però Behri fl-Arbi huwa l-bis, il-peregrin, u jgħidu l-Behri aġġenament ibejjed fl-irdumijiet ta' mal-baħar. Volderi mhux kull mu miktub fl-antik huwa korrett ukoll, volderi jista' jkun kien hemm daw it-tip ta' żbali. Asaf TV jagħti l-Epevier li huwa l-Sparrowhawk, li bit-Tunezin Sef huwa jidlu Sef li huwa naħseb li huwa korrett. Albas qed bħala l-Efokon, il-Falkun, ġej mill-Arbi Albas. Albas u għal-bis. Il-bis, ekku. Difaħran ħafna li kelma Falkun, il-Falkun huwa bis. Ekku. Ġibon nerfejn il-Falkun jgħidu bis. Bis. Falkun hija mit-Taljan ukoll. L-Arok li jgħidilha l-Ajkla li ġej mill-Arbi Arrokma li hija aktarx la Vultun. Dak iż-żmien kien hemm konfużjoni bejn x'inhi Ajkla u x'inhu huwa Vultun u x'inhu kif konna qed ngħidu. Fil-kitbit bil-Malti qadim li kelma Rok kienet tintuża kemm għall Vultuni u kemm għall-Ajkli. Kienet xi ħaġa kbira t-tir voldiri bażikament. La kellhom trombi jew tronop u affarijiet hekk voldiri. Dwar Sajak, TV jgħid li sem Letersile, għax fit-tar tal-priża għandek dik li fil-bioloġija hemm terminu wara fil-bioloġija, fit-tar tal-priża l-mara hija terz ikbar mill-raġel. Il-mara tkun ikbar mill-raġel. Għalhekk ilu tirsi li tanka bl-Ingliż għax huwa 1/3 iżgħar mill-mara. Vodri Sajak aktar xi l-kelma qalbija għal seqer voldirja li bħal kull tajra tal-priża tkun iżgħar mill-mara. Il-Balarx tevejti bħala valċer. Għawk naħseb li għandu żball għax naħseb stessa fixkel maċċikonja l-Stork li għamaruħa bħala kif taqra di bl-Arbi ġus. Beleri. Voldri Balarx għal-Beleri hemm iktar. Kif kollok tara ritratta naħseb minn għalli għamil taf xi slide ieħor bejn Egyptian Vulture u White Stork, kif kollok naqqaslu ftit id-daqs ta' onqu. Ma tantx hemm differenza bejnietom. Mela l-ismijiet tal-Asafar, l-ismijiet huma nomi li ġeneralment jiddeskrivu xi ħaġa. Fil-fatt ħafna mill-ismijiet antiki Maltin jgħidulna xi ħaġa dwar l-Asfur, anke f'ismijiet f'lingwi oħrajn. Kif jidher x'kuluru jew x'jagħmel jew l-għamla tiegħu pereżempju ħantu ftit eżempji russet gris jew russet irmiedi.
minħabba ovvjament minħabba l-kulur tiegħu, agrett abjad. Perfett li semmu voldiri. Kif kollu xagħtilek x'ħassemmih da llum hu isfar hu, mhux isfar da voldi xi tgħidlu. Di peress li daqsxejn ikbar hija tajra safra, voldi tajra hija daqsxejn ikbar minn asfur. Però l-oriġini tal-ismijiet di xi ħaġa qed naħdem fuqha wkoll mhix dejjem ċara, voldi da llum ngħidlu obrox, ibrax, obrox u ibrax huma l-istess, jew torki. F'Asturja, Spanja jgħidulu bruxa da. Le dak isfaraw yellow wagtail, tibta yellow wagtail? Da wieħed mill-ewwel sofor liġi hu fil-passaw. Asturja fi Spanja hija fit-tramuntana ta' Spanja. Voldiri segġix minn bruxa u brox, ma nafx, imma l-eqreb isem li sibtali huwa bruxa fil-lingwi. Bufula ħamra. S-sorajt għandha rasa griża, ma l-kulur predominanti tagħha hija aħmar. Mbagħad kienu jgħidu asfur il-ħarrub, asfur tal-gamim, bulif, asfur ta' siġar aħmar, jew bukħajla minħabba l-lewn kaħlani li għandha fuq rasa. Mbagħad insibu l-bufula s-sewda li kif qedtilkom issi iktar komuni mill-oħra li sem antik tagħha kien buswejda. Isbaħ da l-isem tagħha fil-fatt milli jew bugriża. Asfur ta' rasu sewda, jew tajna ħamra, jew kienu min jgħidil anka pespusa xi ħaġa żgħira. Ġieli joriġinaw ismiet minħabba d-disinni fuq l-asafar patterns, pereżempju żanżarell tal-kullar, dan għax għandu l-kullar. Jew il-gargan is-sarsella ħamra tal-faxx, minħabba l-faxx li għandha fajnejha. Il-kollar da fil-gamma tal-kullar, ovvjament għax għandha l-kullar, jew il-kulver tas-salib, għax għandha salib fuq sidra. Il-kuda Dominikana, daw da tibdew jiġu minnhom. Tara, is-somiljanza isa patri Dominikan. Partit mill-asfur jew xebħ, kuda bjanka. Daw mit-Taljan kode bjanka jgħidulhom bil-Taljan dembhom abjad. Jew partit mill-asfur paletta, ovvjament minħabba bunqara. Jew xifa. Ma stax tkun aħjar isimha di vol diri. Il-pellikan fl-antik kienu jgħidulu sassla. Fl-iżem antik tiegħu. Munqaru, id-daqqa tat-toppu tkellimna fuq diġà ovvjament minħabba t-toppu. Palettuna tibta papra għandha bunqara goff ċatt ħafna. Venewwa tal-ixpruni għax għandha daw iż-żewġ ċadmit fil-ġwina qed tarahom il-ponot il-marker ma jurix fuq għandha l-ispers. U records waħdiet tagħha. Ekku. Hija rekordi ta' jarari, imma voldiri jarari ħafna. Imqas il-crossbill jew kruċjat. Imqas huwa perfett għal-bunqaru. Id-daqs tal-asfur kultant jagħtih ismu, għamma għandna l-blonġun prim, il-kbir, u l-blonġun sekond, u mbagħad hemm il-blonġun iż-żgħir jew ballun għax joqgħod qisu ballun fuq l-ilma. Kultant lajta tal-asfur tiħismu, dizzu, jew tis, għax dan jew lajta tiħismu, jew buċaqċaq, għax dak tismu lajta tiegħu tagħti li sem l-asfur. Jew kella li kelli jiklu pereżempju kuċċarda tal-asel għax tikol ix-xedid tal-asel jew taż-żunżan, jew qert in-naħal għax jikol naħal żdied ħafna, naħal żunżan u frifet u whatever, jew kaċċa mosk pereżempju, pappa mosk, kaċċa mosk għax jikol id-dubbin. L-irwejjaħ tal-asafar, pereżempju l-kanġu ta' filfla, jagħmel raħa ta' żejt qawwija kien jgħidu bunittin fl-antik. Għax jintem fadu jerħi ċerta secretions ta' żejt minn munqaru li jintnu ħafna bunittin. Jew l-azzjoni li għamlu l-asafar ukoll ittihom isimhom buaddas għax jodos, jew agrett tal-bejjem għax joqgħod jira fuq dar il-bejjem biex ikoll insetti li jkun hemm fuq dar il-bejjem. Da għalija waħed mill-isbaħ tal-asafar Malti, bumistur. Hija ir-ren, hija dik il-bufula żgħira ħafna, hija rara ħafna, però hija perfett għax din iktar tismaħħa tanni milli tara tinsatar bumistur. Jew il-bulebbiet pereżempju, jew min jgħidu sultan is-summin għax jilbet. Kif qed taraw hemm osservazzjoni buqrajq. Il-buqrajq kien asfur li jfittxu ħafna l-kaċċa kien tajjeb ħafna l-ikel li sem qadim tiegħu bukarrak
Għax iqarraq bik, ma nafx intom x'tinnutaw fuq fuq it-sokk hawnhekk. Ejja, bil-kemm Jed fuq it-sokk hawnhekk. Iqarraq bik għax qisu parti minn sokk. Imma safar li għandhom iktar minn isem wieħed, pereżempju il-bulebbiet li warrajnik li għadna kemm rajna, hawn min jgħidu sultan is-summin, furrax is-summin, mismiet oħrajn. Pereżempju dik li għedna iċ-ċiklement, il-wuċċa xrajk, kaċċa mendula jew bugiddiem, ktaqbdu jigidmek voldiri ħafna, kun għadu ħaj jigidmek. Jew għawdex jgħidu mardon, raġuni ma nafx. Ma nafx. Ija, ma nafx xini. Ma nafx xini raġuni imma jintuża ħafna għawdex il-kelma mardon. Il-badan aħmar, per eżempju, għandu ħafna smijiet l-istess, u badan ta' xemx, badan ta' raċ, ta' seba' kuluri, smijiet differenti għall-istess safar. Imma safar magħrufa b'isem mod fraħal u b'mod ieħor, per eżempju, il-kuku jisibu bħala daqqa kaħla jew sultan il-gamim, u r-roller il-farruċ jisibu bħala sultan il-gamim jew farruċ. Voldir daw min jgħidlu sultan il-gamim it-tnej li huma voldiri, jew min jgħidlu da sultan il-gamim u min jgħidlu dak. Voldir id-daqqa kaħla infisa il-kuku sultan il-gamim daqqa saqrija, s-saqrija xikun hemm verżjoni kannella tagħha, tkun qisha seqer. Tal-ifrat, tal-karmnu għax tiġi rip il-festa tal-karmnu, ma tal-ifrat ma nafx minn fejn ġiet. Għawekka għasfur ma nafx intom xtarawh, dan huwa dak ngħidu l-little bittern u r-russet tas-siġar. Għawdex jgħidulu anċul jew ħanxul. Ma nafx għaliex voldi. Ħanxulin tgħidulu intom? Ma nafx għalfejdu l ħanxul. Ma nafx għalfejdu l ħanxul għaw deċimma. Li jgħidu mus nifima. Għax jisu xafra ta' mus ma tarax, vol dir jaw. Ma sarret jew stringis mandiċ ideja minn fejn oriġinaw. Dan għaw semħelu il-ġaħġaħ, dak li jgħidu l-asfur tal-bejt ta' barra. Dal-melliħa kien jgħidu l-zubbajbli. Għam storin għahlu fuq, da kien hemm nassab, Verdano Balbi, illum għalla fir-lumit kien ikun qed jinsbu għal-gamim u darba qabat minnhom dawn insomma u beda jru minn naħsaba l-oħra biex jru mhux qabad hawn. U li sem zubbajbli tista' timmaġinu minn fejn ġew voldiri, sa m'għandix għalfejn qed inkun espliċitu, kulħadd jgħidu lux qabad il-balbi voldiri u spiċċat li sem ta' zubbajbli għax balbi kien qabad teftifa minnhom. Imma daw kien qed jgħidu l-qabad tiegħu voldiri, qed tifhem kolħax bdej jgħidulhom x'qabad insomma u. Però kultant voldiri kieku ma jgħidilek xi ħadd dik kif ġiet din mhux assiba miktuba mkien voldiri. Ma interessanti. Insomma qed nitkellmu fuq l-ismi bl-Ingliż sa qed jieħdu over ukoll, voldiri llum ħafna mill-kaċċaturi qasadhom jirreferu għall-ismijiet tat-tajr Malti bil-Malti. Jirek bat malard, mux bat kulovert, per eżempju, bat ċeldak, mux bat. Ija, arukaza kbira. Insomma, kja bat ċeldak ma jidlek xax protett, imma voldiri li ċeldak jidlu mux kulovert tas-sali, per eżempju. U għadam raġuniti hija li illum għaw kodba tal-asafar bil-Malti, voldiri, ma naħseb ħafna mal-kaċċaturi kienu jippreferu jixxu ktib il-Collins, per eżempju, li jkun bl-Inglis, anka biex ma jixxux ktib miktub mill-MOS, per eżempju, mill-BirdLife, biex ma nqallawhomx flus. Allura nixxu ktib bil-Inglis u l-ismiet, u ħafna minnhom l-ismiet bl-Inglis u miqsar. Il-bnieda mażżin biex seqar tal-ħannija hobby biex toqgħod tgħid tliet kelmiet. U nibtu wkoll, voldri fil-lingwa tal-kaċċaturi, hekk nibtu l-laqmiet tal-asafar daqsxejn differenti per l-istork, speċjalment fuq ir-radio tal-butir. Kwakka jgħidu tal-intina. Mux għax tinten mod partikolari, skissajjara forsi tinten imma m'għandix xi. Il-bada jgħidu tar-riħ. Jew arpa tal-ħud, gallina tal-pipa, mun qara qisha pipa jew tal-lapis. Il-qert in-naħal tal-istor biex jgħid ħafna prip. Voldiri jibtu laqmijiet da. Irid nħaffef naqra x'qed naqa' tard. Ħa nitkellmu ftit fuq l-asafar fil-letteratura. Insibu referenzi għall-asafar fl-ewwel kotba li morru lura l-1831. L-informazzjoni fil-korba ta' dak iż-żmien kienet tirrifletti ovvjament it-tarif li kien hawn fuq l-asafar dak iż-żmien, pereżempju l-ajkla tingħad li kienet tisraq it-tfal.
Insibuha fil-kodba ta' tfal. Il-kokka naraw li għajni għamamulin biex tara biss fid-dlam. Mhux veru, l-għajniet li tara fid-dlam tara anka fid-dawl bihom, imma daw kienu jirriflettu l-knowledge ta' dak iż-żmien. Meta wieħed jistudja l-letteratura tal-munin ta' fiha di, wieħed irid f'moħħu l-letteratura Maltija żagħżugħa, ħafna mill-kittieba Maltin kienu jikbu bit-Taljan, u kien biss iktar minn 100 sena ilu li kien hemm min beda jikteb bil-Malti, u l-għan tal-letteratura ta' dak iż-żmien kienu li jiżviluppaw is-sens nazzjonalistiku, is-sens ta' nazzjon iktar mill ħaġa oħra. Voldri l-Asafar ma kienux daqshekk importanti. Ftit kienu dawk li bdew jikbu dwar il-natura f'kuntest Malti u l-viżjoni tagħhom kienet imtabna ħafna mill-entijiet kulturali ta' dak iż-żmien. Voldri natura ħafna drabi hija metafora għal xi ħaġa oħra. Mhux qed jikbu bħal pereżempju fil-letteratura Ingliża nsibu Thomson pereżempju taqra l-poeta The Seasons tiegħu da qed jikteb jigglorifika n-natura biex juri kemm sabiħa n-natura. Għaw Malta konna analizzaw ftit il-letteratura nsibu min kiteb dwar l-Asafar kellu għarfien pjuttost fjak ta' dak li kien qed jikteb dwaru. Biex qed inkun kritiku għax l-għarfien ta' dak iż-żmien kien pjuttost fjak u batut ukoll. U f'ċerti kitbiet wieħed ibdew jaraw ukoll sentiment favur l-Asfur. Voldri aħna Malta mela minn żmien il-qedem jew minn qabel żmien il-Kavallieri sa-tul ta' żmien l-Ingliżi, l-Asafar kienu sors ta' ikel. Huma x'inhuma. Bl-Asafar tal-għana b'kollox. Voldri kol taqra referenzi f'Despot wieħed mill-ewwel ornitoloġisti Maltin sa 1930. Daqt jitkellem kif kienu jagħmlu jxebbku s-siġar biex jaqbdu l-ġojjin u jgħidlek kollox jispiċċa fil-borma. Kollox kienu jiklu kien sors ta' proteini, kien sors ta' ikel. Il-laħam ma kienx kif inhu llum, ċert li ħafna minnkom qraw deskrizzjonijiet ta' Malta, taqraw il-beġer pereżempju jgħidlek hawn biex kienu joqtlu oġol fil-ġimgħa u l-parti kbira minnu jiklu s-soldati li qegħdin stazzjonati hemm. In-nies ma kienux jixxu laħam. Il-laħam kien jiġi min-natura jew milli trabbi inti. Però Temiżamit fin-nassaba qed qabilhom mal-brimba n-nassaba qed diskrivi nasba u jgħid kif jekk kienu Asafar tal-għana jmorru fil-Gabjun, imma l-Asafar l-oħra jmorru l-oħra kollha fl-ixkora għax sa jittieklu voldiri bażikament. Ġirja waħda l fuq il-mansab biex jaqbad kull ma daħal qabel teħles xi ras, ma mhux taħrab xi ħaġa. Jekk il-qabda tal-għana qbad wixħed fil-Gabjun, jekk il-qabda bsiepes bekka fik u għalwet oqtol u tfa' fl-ixkora. In-nassab se jtir bil-ferħ, imma dak li jkun ħares mingħajr in-namra tas-sajt, tiftakru għal-kelma sajt għall-insib, iħoss qalbu tinafas fil-li jarqa ta' Asafar ħin qed ittajjer fil-beraħ u fil-li jarhom rassa għada ġo Gabjun irsira rorhom morhom jikkobbari fl-ixkora qabda l-ħamla ruħ, hekk sejra d-dinja. Giusello l-Mercer li kien kaċċatur prim u fissat ukoll juri ċerta sensitività lejn l-Asafar fil-kitba tiegħu. Pereżempju f'Malta Ġenna tal-Art, jekk ma qarajtuhiex kultant taqraw għax hija sabiħa miktuba vera sabiħa, jisibu ħafna ironija fosthom dwar il-kaċċa. Għadda qed jitkellem kif f'nofs dik il-paċi kollha, f'nofs dik il-ħajja tal-aġeb, f'nofs dik lena safi, il-bikja tan-natura tagħmmar binja u sikta, l-ħdura timla l-wireċ, il-muntani u l-widien, qed jitkellem hawn il-kaċċa tagħmmar u tbejjed bla bimkasbra mill-kaċċaturi. U stess kien kaċċatur da voldiri qed joħloq naqra ironija anke dwar il-kaċċaturi. Fil-Mercer insibu numru ta' referenzi oħra, anke jekk osra juri li kien dilettant tal-kaċċa li kapaċi jitpaxxa u mhux joqret kull ma jaraf. Pereżempju f'Taqali għandu kitba dwar Taqali, niftakrek Taqali fejn qabel ma sar il-100 ta' Taqali qed jitkellem da semmi kien għadu kollu raba. Niftakrek meta ħadd tajr mill-bdiewa l-kaċċaturi ma kien jaf bik. Min jaf kemm il-lodwa sbaħt f'nofsok, nitenna bil-bsiepes u bl-alwett, nittama li nħoss il-pluvieri u li għadduni minn tal-ewwel. F'Kalipso pereżempju qed jitkellem minn kull rokna tal għamda wara biċnut tas-sejjieħ tibda tara u tisma' l-ħajja ta' billejl tistemba, it-twerżiqa ta' pluviera ta' billejl, jew ta' birwina, l-għajta misterjuża tal-kokka u tal-buqraj, u kollox it-tisfir bla jeda ta' srib. Truk bniedem qed jassorbi n-natura ta' madwaru. Il-kaċċatur mhux dejjem salvaġġ u jaqret kull ma jsib imma kapaċi jgawdi naturu wkoll fil-mod tiegħu. Mbagħad naraw dit tip ta' ħansejħilha hekk injoranza jew nuqqas tarfien f'kitbi pereżempju Anton Bottiġix li sejħu il-poeta tan-natura da fil-poeżija dwar in-Narċis jitkellem dwar il-pespus li bejgħet fis-siġar tat-tuffieħ meta l-pespus ibejgħet fl-art. Voldiri f'poeżija oħra dwar Lajkla hija diskritta bħala sewda baxar tidwiefer li tmur lura lejn il-bejt parħa bimġabun qara.
Lajk la kull meta ġġor il-priża ġġorra f'saqja mhux munqara. U rari taqbad ħamim. Voldiri hemm dan in-knowledge skorrett biex ngħidlek fil-poeżija l-kokka pereżempju diskritta bħala sewda u f'poeżija oħra krua ma krua ġmiel ma ġmiel il-kokka sewda kara daqs il-waħx qed jgħidilha voldiri, imbagħad qed biex teqret il-ġrieden. Ma naf mis speċi ta' kokk naħseb l-ebda waħda minnhom sewda u fl-opinjoni tiegħi l-ebda waħda minnhom mikerem ma dik opinjoni. Again, fil-poeżija qed jitkellem dwar l-alwetta bil-bejt tagħha fis-siġra meta l-alwett ibejt fl-art. Dunkarm, l-unika poeżija dwar Asfur dwar il-kanarin tiegħu fil-gaġġa, Dunkarm. Kemm il-dirbi jsemmi l-Asafar fil-poeżiji tiegħu, ħafna drabi l-Asafar huma parti mix-xena li jkun qed jitkellem fuqha Dunkarm. Fit-tra li kiteb il-Ġużakulin hekk insibu passaġġ qed jirrakkuntalu dwar Asfur tal-bejt li kien qed irabbi. Meta kollok taqra dak kien rabbih fidil għax rabbih mill-bejt allura l-Asfur kien miegħu darriħ jiġi fuq idu qed jixxabbat ma' spaltu jilgħab ma' xari u meta nitkellmu jferġuna ħaw jipespes bleħen id-donnu jrid ikellimni u jħares ċass f'għajnejja. Imbagħad qed jiddarba waħda f'nofsinhar wara jkielu xaba tar minn fuq il-mejda għal fuq id-dar tas-siġġu u rajdu ħares lejja u lej id-dilja mifruxa fuq il-kanizzata. Ngħidlek issew xejn m'għadda minn rasi li dak il-brikkun qed ħares u ħarablu tal-Asfur insomma. L-Asfur tal-bejt kien juru rabbi, però qed jikteb Dunkarm qisu ħalih li ħarablu l-Asfur li kien ilu irabbi dak iż-żmien kollu. L-għanja tal-Asafar hija frażi jekk insibuha fatta poeżija ta' Dunkarm. Fil-poeżi tiegħu dornihom kemm jienu toqgħu kortis hekk għal dnubietna, insibu l-Asafar speċifiċi msemmin 14-il darba fit-334 poeżija, u mhux xi ammont kbir. Nsemmu l-Gawija, l-Ħuttafa, l-Ġojin, ir-Rożinjol, l-Erina, l-Isqra, darbtej il-Bilbla l-Kanarin u 3 darbit il-Bufula. Hemm ftit referenzi oħra għall-għana tal-Asafar jew bejtiet, però kif qedtilkom jużhom bħala metafora, il-ħsieb tiegħek jittajjer bħal bilbla, għax il-bilbla toqgħod ittiru tanni, mhux fuq il-bilbla qed jitkellem, imma fuq il-ħsieb tiegħek. Nisma' l-għanja tal-bilbla fis-sena, fis-sema, voldri fejn tanni l-fewġa xi bufula magħha. Hija parti min-natura. Fil-jien minnu li għawada mill-iktar poeżiji forsi magħrufa ta' Dunkarm, fejn Dunkarm qed anke jistaqsi dwar l-eżistenza tiegħu jifrid il-poeżiju. X'in il-mewt minn ġaħarruba ta' sallanja ta' bufula. Maġġeb indawwar ħarsi u nara dilla asfura xkejkna tittajjer minn aslux għal ieħor fuq ruħha l-venta u fuq kull feratanni. Flera taħt tal-ħarifa taħt sema bisħab iswed jibki. Dillena ta' ferħ xi trida. Voldri l-asfur qed joħloqlu konflitt mal-eżistenzjaliżmu. Waħda mill-iktar poeżi li tolqotni li forsi tolqotni anke naftit l-awtur, Achille Mizzi. Daħuh kien dilettant ħafna u kien ikkommeta suwiċidju, Alla jtih il-ġenna, u kitiblu dil-poeżija fil-mewt ta' ħija ċali. Is-siżjed ma niftakrux il-missierna ħamrani ġej mill-passa ta' April, rata porvli u gamim. Mal-flawtati tal-bliebel li tant ħabbejt wassal li leħnek ċali, qed jgħid il-ħuħ biex jerġa' jkellmu tru l-Asafar li kien iħobb. Meta nidda li tistrih fuq il-ħudura tal-mansab, fi sbieħ l-għodwa kellimni ċali, x'hu kien nassab. Kellimni fejn int bil-qeda fuq il-ġebla, bil-kalamenti tiġbed għal sidrek, li xbik, biex taqleb tiġbed hekk. Biex fihom taqbad ħodhom il-kwiekeb mis-sena. Kultant għad nisma' lajta mitfija, immeċitata, ġojini. Nassabhom ikunu fl-imkien jisma' l-ġojini. Baxxi leħnu. Hija poeżija sabiħa ħafna voldiri, emozjonanti ħafna. Fil-letteratura mis-snin design law, mbagħad nibdew naraw l-istess tendenzi fejn għajla ssib referenzi għall Asafar imma tibda ssib poeżija u referenzi fil-letteratura li joħduha kontra l-kaċċa jew dawk l-istituzzjonijiet li ma jitkellmux kontrija. Pereżempju, f'tar-rakkont il-Gallozz Kilin, pereżempju, jirrakkonta kif qiegħed is-salina u mkaċċatur li kien jafu qed ikellmu, kombinazzjoni ta' intervistajtu qed jgħix il-Kanada llum. Għalli di tiġiba fil-ktieb, għalli ġi kitibha minħabba fija. U da tajjer il-Gallozz tajru l-klip qatel il-Gallozz u insomma qabdu argument bejni, għax għallu daħan nibbal smaw dak qed jgħidu għalfejn qtiltu u Kulin fl-istil inimitabbli tiegħu kien kiteb dwar dal-konflitt. Voldri nibdew fil-letteratura nibdew naraw dal-qawmienek ta' sentiment favur l-Asfur. Forsi l-iktar poeżija b'saħħitha li qatt tinkitbet dal-kuntest hija minn Oliver Frigieri qed jikteb protesta f'isem Kuċċarda li qed jitkellem kontra l-Knisja ma titkellimx kontra qtil tal-Kuċċart pereżempju, qed jgħidilha twelid b'xortik imdendla ma' xkubetta l-Kuċċarda voldiri. Hija poeżija qawwija ħafna.
Di poezija ta' Oliver Fried ta' Joe Frigieri, per eżempju, Tellerita. U jina, Tellerita mhix Tellerita, mid-deskrizzjoni tagħha hija ċara li qed jitkellem dwar summina. Għax qed taħbat rasa mal-gaġġa vol diri. Għax daqqa tant il-barbier, taqbla wafqin it-tellerita, jessummina, mux ħadd ma jkoll barbier ma jkollux tellerita fil-gaġġaw. U ovvjament il-barbier jgħidu di edem ma jonqosa xejn, u jgħidu mal-għalfejn ma jonqosa xejn taħbat rasa massaqa fit-tellerita. Is-summin jagħmluhom biċċa drab jew xibka fil-gaġġa x'press li qgħod jaħbad. Il-gaġġa tkun ibsa imut. Allora biex ma jinġeraħx jagħmlu l-biċċa xkora. Ma again hija awtur li qed jikteb fuq poeżija fuq asfur laqas jaf x'inhu biex ngħidlek, voldiri. Però hija risposta għal dak li jgħidu l-kaċċaturi għan-nassaba li l-asfur fil-gaġġa huwa kuntent, voldiri. Il-poeżija bla dubju tirreferi għal summina. L-asafar isibuhom ukoll fil-mużika Maltija, voldiri niftakar daw id-diski Maltin hekk. Siju tiegħek kien ixxi ħafna minnhom. Voldiri kellna d-diska tal-kaċċatur, in-nassab u l-kaċċatur, in-nassab. Mbagħad naraw dit-trend fejn nerġgħu nibdew nitkellmu favur l-asfur, l-asfur tal-bejt, jew Walter Mikallef, l-asfur il-libertà jew l-għanel li dik il-povra kreatura. Nitkellmu ftit fuq il-qwiel, qed naġġel naqrax, qed nipprova nlaħħaq. Kif tafu ħafna mill-proverbi huma metaforiċi ma mhux biss, sib dil-immaġini ta' proverbi Taljan biex nibda biha, non dir quattro finché hai nel sacco. L-għadu mux jef li xkorra tex li għandek il-raba wieħed, voldiri. Ma il-proverbi Maltin ħafna minnhom huma hekk ukoll, voldiri għaġġuż de soldani semmit minn proverbi li fihom jissemmu asfur u għed mill-iktar importanti għalijek qed nagħmel xi riċerka fuq is-sfafar tal-pluviri bħalissa. Da jsemmi proverbi min ibakkar u jwaħħar jieħu l-pluviri mingħajr ma jsaffar. Voldiri għaġġuż de soldani kif tafu 1750, voldiri s-suffar tal-pluviri mill-inqas ilha teżisti minn dak iż-żmien. Għax inti għall-pluviri ma s-saffarx bħalek, is-saffar bis-suffara. Voldiri dak għal dik il-biċċa hekk riċerka importanti ħafna. Vassalli semmi 18 il-qawl li fihom tissemma l-kelma asfur jew xi tip ta' asfur li minn daw tnejn huma relatati mal-insib u oħrajn tista' tgħid li huma kollha metaforiċi. Il-proverbi li trattaw l-insib ġeneralment jimplikaw tip ta' xbik wieqaf li kien jintraba bejn siġar u jitħallem, mhux bik minn dawn li joqogħdu jelbu. Ħarrenja. U meta nabbinaw ma dak li jittilkom fuq despot fitilu li tagħmel sens għax huma ma kunux interessati fuq x'tip ta' asfur ħajqabdu, kienu interessati li jinqabad għal ġal-borma ħanikol voldiri jew. Dak tip ta' insib kien importanti ħafna ta' voldiri Galles Canura jagħmel referenza għal kuntratt medjavali fuq biċċart il-Buskett minn għalija 1428. Fej xatt qed iwelli l-art lil ħadd ieħor biex ikun jista' jaħdimha imma jżomm lid-dritt biex ikun jista' jagħmel ir-renja l-bekka fiki fiha hu. L-art ħa taħdim int imma l-bekka fiki għalija. L-asafar kienu sors importanti tikel għall-asafar. Din hija tip ta' siġra ta' xibka qed ngħidu, jagħmlu xibka wieħed qabel is-siġar u li nqabad fiha merħba bih. Voldiri il-proverbi asfur li ġerri jeħel fix-xibka. Biex jeħel fix-xibka, x-xibka tkun wieqfa mhux minduda. Jew asfur li jeħel fix-xibka għandu qawwi sa ma joħroġ. Manuel Magri semmi l-orab fi proverbi tal-Elfudi sammija għat iġi orab iswed janikom jaħlikom u jmur jaħallikom. Skont Kassar Pulicino, l-orab kien qed jirreferi għall-Ordni ta' San Ġwanna u hekk li sa jiġi jittratta l-Maltin kif ittrattom voldiri u qed jittrattaw bħala qisu sangisuk. Iktar reċenti kemm Akolina pereżempju l-ġabra ta' proverbi ta' Manduka Mifsud isemmu nsibu 62 proverbi li jsemmu l-asafar. Il-qwiel li jsemmu l-asafar jien nikklassifikhom fi ftit modi differenti. Għandek dawk li rata mal-passa, l-asafar u t-temp li huma simili, metaforiċi, u li jinvolvu l-asafar u l-qaddisin u ħanitkellmu fuq għaliex din ukoll proverbi relatati mal-kaċċa u espressjoni li jużaw il-kaċċaturi u kif ukoll proverbi relatati mal-insib. Insibu qwilek interessanti pereżempju kull fejn hemm il-qniepel hemm ukoll il-bliebel. Sa kull tip ta' proverbi li ħassibu ħajdrek għax il-bliebel jiġu fi żmien il-festi, fis-sajf. Dik hija interpretazzjoni fl-opinjoni tiegħi skorretta, il-bliebel jiġu f'Marzu mhux fi żmien il-festi. Il-qniepel fil-fatt huma dik il-pjanta, il-honeywort.
dik hija pjanta li tikber bħalissa f'Marzu meta jkun hawn il-bniebel. Għalhekk fejn issib il-bniebel, il-qniepel hija qed jirreferu għal dik il-pjanta mhux għas-sajf. Għandna daw tip ta' proverbi interessanti li juru kol osservazzjoni. Il-bilbla tkeċċ il-pespus f'Marzu. Il-pespus jiġi f'Ottubru jagħmel sa Marzu u l-bilbla tiġi f'Marzu u tagħmel sa Settembru. U mbagħad bil-maqlub fil-lunzjata tiġi l-bilbla u tmur l-wetta. La safar jibdlu xulxin. Mbagħad il-pespus ikeċċi l-bilbla f'Ottubru. Mela jiġi minn Ottubru sa Marzu, f'Marzu tkeċċi u jerġa' jiġi ċ-ċiklu. Imma juru sens osservazzjoni qawwija daw il-proverbi, vodraw kienu jinnotaw x'qed jiġri. F'Jannar jidru l-borok, f'Marzu jidher is-sarsell, bħal da żmien is-sarsell huwa tip ta' papri, bħalissa speċjalment mal-qamar u bil-majestral, skużawni, jidru. Fl-aħħar ġimgħa ta' Marzu jitfaċċa l-ortolan. Mhux fl-ewwel ġimgħa ta' Marzu, fl-aħħar ġimgħa ta' Marzu. U veru għadha korretta hekk sal-lum. Meta tara l-bqaraq filgħodu, stenna l-gamim. Il-buqraj huwa dak l-asfur li rajna meta kien jaraw jissifaħ fid-dlam u meta jaraw l-bqaraq kien sinjal tajb li ħajkun hawn passat tal-gamim. Proverbju imbidel Davod qabel kienu jgħidu meta tara l-qert in-naħal erfa' xbik mur lejn ir-raħal għax il-qert in-naħal kien jiġi fl-aħħar tal-passa tal-gamim. Il-qert in-naħal kien jiġi ġeneralment f'Mejju minn nofs Mejju l-qudiem meta l-passa tixjieħ. Illum il-qert in-naħal sar jiġi anke fl-aħħar ta' Marzu fil-bidu ta' April tkun għadha qasbdet il-passa. Il-climate change qed tagħmel tagħha wkoll qed tibdilna l-proverbi. Il-ħawif dari jiġi f'Marzu jibit f'April f'Mejju u lajta jitajjer f'Awwissu jmur. Vodi aħna konna naħsbu l-ħawif beda jbejjed f'Malta fin-1980. Il-proverbi jurina li antikament kien ibejjed ukoll. Jew meta tisma' l-bukawar saffar lis-summina. Dan huwa wkoll proverbju li għalija definition fakulina per eżempju qed jgħid il-bukawar hija tip ta' ħanfusa. Il-bukawar huwa semmi ieħor għall-bulebbiet għar-rajnek. U jgħidu l-bukawar naħseb għax taqbdu jkun għadu ħaj joqgħod jgħu xogħlu. Smajt għal-kelma bukawar imma. Iva. Bukawar. Ktib ta' ħażinin imma. Bukawar. Il-bukawar. Mela, u li semmu la safar it-temp. Laqwa riħa għal-gamim u għal-grigal biċ-ċirċ, ċirċija tibta xita ħafifa. Il-risfel tajjeb kollu tajjeb għal-gamim, is-summin jiġi bil-risfel, mill-biċ, sa' xlok. Meta jider rundun l-isfel, meta jider rundun l-iswet, ikun ġeriħ fuq, u meta jider rundun abjad, ikun ġeriħ isfel. Daw ma diċ tipi ta' rundun li kunaw fil-passa. Għed nitkellmu fuq la-safar u t-temp, meta l-gaw jola fl-imkien ikun ġej ir-riħ. Il-rundun, il-Mater Day. Ibejt. Nara kwantita kbira. Ibejt. Ilu s-sena naħseb dal-axħar Kwantita kbira. 12 sena. Għalissa speċjalment. Meta l-gru jgħaddi fl-għolu jkun ġej il-maltemp, bħalma konna għedin l-arina il-maltemp l-għom il-ġwina. Modija ta' safar gbar sinjal ta' maltemp, meta jġu l-pluviri. Jiġu l-maltemp, pluviri ovvjament, minn pluvja mis-xita. Għal-wedz bil-gżiz, xita blaqis. Huma koll osservazzjoni ta' natura. U daw ma metaforiċi, sa l-orab biħsib l-oħrajn swit. Aħjar toqtol żewġ safar bġebla waħda, waħed minn dawk it-tip ta' proverbi li qed ngħidu huma universali, bird in the hand is worth two in a bush, dan huwa proverbi jsibu prattikament f'kull lingwa, dat tip ta' proverbi. Semmina, qabel anke la safar fil-bejta jkollhom xi jgħidu. Mbagħad għandu dal-proverbi interessanti ħafna wkoll juruna l-assoċjazzjoni mal-ikel tal-baħar u tal-ajru bil-mod biex jissajru jew id-dum biex jissajru. Tlessix it-toqlija tal-ajru għax il-bit mhux garantit. U mbagħad għandna tip ta' proverbju li għalija kurzità kif nibet min jibża mill-arnu u ma jiżrax ful. Jista' jkun l-arina il-graw kien komuni b'mod li kien jikollu ċuħ tar-raba. Per eżempju, dan hemm il-graw iktar assoċjat, per eżempju, kien jiklu ċuħ tar-raba, pastar, kaboċċi. Imma l-gru iktar għasfur li jkollu żrieraħ. Dik grawa. Graw u għasfur li jkollu żrieraħ. U meta taħseb fuq qed jista' jkun il-graw Malta kien tant komuni li kien jkollu ċuħ tar-raba,
F'lilu kelli diskursa ta' ma' Salvolvena u ta' Kamuna għalli jisma' li l-graw għaw għalli sa' 10 snin għalli dejjem kienu kun għaw għalli niftakar kienu kun għaw 8-10 tal-post. Meta u żmien il-graw? Il-graw jiġi ġeneralment minn Ottubru lemmu, fix-xitwa, Ottubru, Novembru. Il-fuq il-biċċagbera jinżara nisab Nikola lem. Jisom minn Diċembru, minn 6 ta' Diċembru lem. Ma jista' jkun kienu kun għaw il-graw fix-xitwa Malta? Min jaf? Ma fulu mux għatitraw taħt it-trup inti, mux xoħġa tal-welċu. Muma inaqqru jitellaw, voldiri. Ma nafx, voldiri ma nafx kif li bedda l-proverbju. Bħal kurzita hija per Spanja għandhom proverbju, tiqax tiżra l-qamħ għax tibża minn tal-bejt. Għax tibża minn l-asfur tal-bejt. Voldiri ma qed jgħidlek tiqax tiżra għax qed jkollok fis-sens għax min jibża minn l-arnu. Inti ċert li Arno u Graw u l-istess ħaġa x'qed qed tużhom hekk prospettiv. Ma minix ċert li Arno huwa Graw. Arnu issa jkun jew graw jew stork. L-Arno u l-Volpi ma taftakix, Emmek huwa jisu stork, meta jpinġih huwa stork, imma meta pinġih x'ismu. Iktar jisu stork l-Arno. Imma pinġih. Il-kitbi qabel it-pinġija, voldri meta x'kien jismu għaw. Ibivella, imma dak id-dronksiju ta' Karwana Dingli. Meta Karwana Dingli pinġa l-Arnu, il-kitba kienet ġa teżisti, voldri u interpretaħ bħala stork, mhux bil-forsu. L-istorja titlok li hemm ġarrad dejqa l-Arno biss tistada. Ma on daw huma simili ħafna, voldri kollok tara stork il-kulur hemm differenti bażikament. M'hemmx. Kieku kienu russett li fl-antiku kol kienu jgħidu l-Arnu, mhux se jkoll żriraħ, għadek jkoll ħut. Huma daw li jiklu żriraħ fil-asafar. Mela, u li involvu l-asafar l-qaddisin. Il-qaddisin kienu importanti ħafna fil-kalendarju ta' ħafna bdiewa, il-festi kienu jimmarkaw ħafna affarijiet, mhux asafar biss. U dawn ukoll marbutin mal-passes relatati nar San Grigor għas-Summien, nar San Giuseppi dar il-Buqraj, nar l-Unzjata tiġi l-Bilbla u tmur l-Alwetta. San George kullim kien imsaħħab bil-gamim u s-Summien. Il-qaddisin qegħdin hemm għax huma marker fil-kalendarju, mhux il-qaddis qed jibgħat it-tajr. Ma insibhom f'ħafna l-gamim sa ta' Pompej pereżempju 8 ta' Mejju. Sal-Innari tibqa' tara l-gamim. Tal-Karmnu tara daqqa kaħla għalhekk jgħidulha tal-Karmnu. F'Santa Marija tidher daqqa kaħla u daqqa seħrija li huma l-istess ħaġa waħda hija verżjoni kannella tal-oħra. Ma nsibu ħafna proverbi li semmu l-qaddisin u l-asafar, ovvjament għax il-qaddisin kellhom rol importanti ħafna għan-nies ta' dak iż-żmien voldri ħafna minnhom dawn tip ta' proverbi. U mbagħad hemm espressjonijiet li iktar li żagħtuhom mill-kaċċetu, pereżempju l-alwet fuq titiri għax tispara li ma toqtlux. Assummin kelb ta' mitlira u senter ta' solt għax il-kelb irid itajjar ilek inkella ma ssibix. Meta jispiċċa l-kok tas-siġar jibdew l-imlivet għax l-ewwel kien jaqbdu l-kok tas-siġar fil-bidu ta' Ottubru mbagħad jibdew ġejjin l-imlivet. Dan huwa proverbju smajtu minn wieħed minn ħattarġin qal li l-imlivet jimlewlek għajnejk imma s-summin jimlewlek il-barżakka għax l-imlivet tara ħafna ma taqbad ftit imma s-summin li tara taqbdu. Allura mbagħad hemm daw ishom proverbi lokalizzati ħafna, pereżempju gallin jekk ma tajjarx minn witfilep il-mosta ma tajjara minn imkien iktar. Dak li wittajjeb għalih m'hemmx waħda hemm waħda mkien. Huma local ħafna daw tip ta' sejk. Għal-gamim pereżempju kien jgħiduk ma tneħħix il-flanella ma jiġix il-kannella. Il-gamim għandu daru kannella, titkun isħana biex jiġi l-gamim, inkella ma jiġix. Jew da sejk pereżempju tmur Ruma biex tara l-Papa, titmur l-wardija biex tara l-gamim. Proverbi relatati mal-insipi, dak il-gamim ferħek mid-darba darba u jgħallik mid-darba, Għoldir inti dik il-proverbi l-ħolgbit mhux garantit. Mhux biex tħarrek kif tħarrek. Din hija l-ġoga li konna qed nirreferu għaliha l-aħħar darba. Jew proverbju pjuttost antik da la safar trid la safar. Biex taqbad la safar irid ikollok la safarjan u nkella ma taqbad xejn. Però sajjed toħroġ xejn gabjetti. Jew proverbi simili jew ix-xpiek huwa bin il-bnazzi. Fil-bidu tal-passa lekra tismaħħa d-defel u kmieni ikun għadu d-dlam. Huma tibta sayings li huma riflessjoni qawwija ta' osservazzjoni fuq l-asafar. Per esempio,
għawdex għandhom ġiex proverbli jiddiskrivu l-mod kif iduru l-asafar tal-għana biriħ differenti f'passes differenti. Ma tantx għandna ħin noqogħdu ndiskutuhom kollha dawma. Ħajkollu naqbes ftit għax inkella neħlu. L-għana tal-asafar. Aħna meta niddiskrivu l-għana tal-asafar nitkellmu biss dwar l-għana. Jisnużaw kelma waħda. Però n-nassaba ġeneralment għandhom ħafna ismi differenti għal tip ta' għana differenti. Ma nafx jaħdem li xissaw. Imma aħna meta nitkellmu dwar għana. Dinja għanja. Però l-isponsun, per eżempju, għandu għanijiet differenti. Il-verduni kerker, per eżempju, it-tartar. Nsemma l-klobata biex naqtalkom il-kurzita, ma. Vodem ħafna ismijiet differenti ta' għani differenti, ta' zabuċi s-sieħ, tfaqqa jew tala, l-apparelli żarżar zaqzaq, il-ġojni ċaqċaq jew jani, hemm ismi l-ekra ċekċek, il-mod kif tagħna differenti vuol diri. Hemm ħafna ismijiet differenti ta' kif jgħidu għasafar differenti. Is-summinat mewwa jew tkerker pereżempju, waqt is-summinu jawi faqqa jtaqtaq jew pejjeż skont lajta kif tkun. Il-pluvirat gerwer, tal-bejt it-serser jew it-terter, meta jisma' l-gamim it-terter jew jeqret jinej, jisu qed jibki. Dawk differenti. Mela l-ewwel tkellimna daqsxejn fuq x'aħsem minn in-namra tal-kaċċaturi vuol dire. Il-professur Peter Berg kiteb mod estensiv dwar gruppi soċjali differenti tan nies li jużaw reġistri differenti ta' kif jitkellmu. U din nsibu ħafna fil-lingwaġġ tal-kaċċaturi, pereżempju l-kelma ċaqalqu tfisser xi ħaġa totalment differenti. Meta disibta minn fuq Facebook, da ħareġ mill-isptar, marru tnejl ċiku tnejl ġanni mela ċaqalqu, la der xi ħaġa ċaqalqu la safar, iċċaqalqu tfisser tibda toħloq ma textix. Tfisser xi ħaġa totalment differenti. Qabatt, il-kelma qabatt, mhux qtilt, qabatt. Il-kaċċaturi ħafna drabi jużaw il-kelma meta qed jitkellmu ma nisimgħux kaċċaturi, ma jsirx kelma qtilt. Veru? Għax kera, il-kelma qtilt hija qabatt. L-enfasi fuq is-sens ta' fair play, l-enfasi battu mhux qtiltu vuol dire. Però meta jkunu fil-gażin jitkellmu daqsxejn differenti mbagħad, imbagħad joħroġ daqsxejn diskors pjuttost violenti, vuol dire li jidħolli fit-tir niskomunika aħjien. Vuol dire taret gami ma tħanta. Veru tkun ħaġa daħna tarix minna vuol dire, ma l-espressjoni hija għala għajnejk waqtol. Qed jitkellmu fuq l-iskrata xaw vuol dire. Imma dit intuża biss meta qed nitkellmu bejnietna, meta nitkellmu nies oħrajn, il-lingwa tinbidel. Huwa l-butieri inixfu, tixku paħ bit-tir għasfur, inħataf bit-tir. Irrid daħħantu vuol dat-tip ta' lingwaġġ. Il-kelma ħraqt flok sparajt tintuża wkoll ħraqt erba' tieri tajbin, vuol dire. Mbagħad tara is-sens umoristiku, vuol dire ir-raġel toħt il-mara kien qiegħed għal operazzjoni tal-kliwja u llum m'għadux direttant tal-kaċċa, ma l-espressjoni tibqgħu hemm. Għalli neħħu li ġebla għalli kien fiha daqshekk għalli ħaġa ħarruba ta' ergamima bija. Il-konnotazzjoni tibqa' dejjem għalli kien fiha tliet ċinti li ġebla kapaċi ta' ergamima. Mela fid-diskursat li konna qed nitkellmu u dal-aħħar slide ħalli forsi niddiskutu ċerti affarijiet. Tkun diskussjoni taħraq dwar jekk ix namra jew delizzju. Issa ħanisimgħu dan huwa l-imaġġ mill-imqabba. U vera daw lawa mamur u waqqas delizzju din hija namra editorja. Dik namra għax tismaħi mitħatta fuq television. Il-mamur id-delizzju mhijiex hekk, dik namra editorja. U din ixtieq tgħidha. Sawa, Dejjem ma tikkednax maħki fuq il-television. Jieġi għaj bil-lostja ta' delizzju u mhux delizzju. Dik ukoll nistgħu naħtu minn ma nistax naħtu minn ġak kieġa. Anke kon hemm lejn jew liħor jitkellmu, ma nistax għalija.
Da delizzju, x'delizzju hu? X'delizzju? Dik hija namra. Enti għandek mara, kuttej. Ma sewix, x'kent, enti meta kien tmur titlaqa magħha, x'kien? Tmur tin-namra. Kienet għax hemm in-namra. Dik tmur talli għandi delizzju. Ħammur ma' Sentej għandek il-namra tal-oġġett, għandek il-namur għal-kaċċa, għandek il-namra. Għammur tensa, ma għandek il-namra, mux għandek il-namra, dix kelbej. Xie jgħidu? Dik ma sebex. Ma sebex posta. Le. Jek kien timmur n-namra mal-mara, wara knisja. Dok iż-żmien ej kellha 17 u jekk kellha 23. Kamila. Ejda fuq 5 sena. Mhux namra. Jekk qed ngħidlek ħammur Arabija għandi delizzju, għabborda x'delizzju hu. Tfajsir, mhux nitaqla ara magħha tin-namra naqra magħha. Mux akkien, il-kelma namra, biex delizzju, Dik kamera ma tal. La mamur, waqqas delizzju. Dik hu namra editorja. Namra, U fuq tħaddet għalija u fuq li ta' imma ħan tħaddet għalija u fuq. Biġuni fissat il-namur. Għanajda li l-ekstess. Namra. Inti bizzawieċ, għawek. Kint mort intaqa magħha x'imkien, bħal-mekien kolħabdu għal-kien u kolħad. Inti kint sajjer tajt. Ħammur Bid-delizzju naqra? Bid-delizzju. Biex għal-bed. Ħammur naqra naqra magħha jew Lejlek t-namra xe naqra. T-namra. Per eżempju. Għadej. Kellek il-namra tal-oġġett, biex għandi Jena, television ma nistax, ma nizzeli għad jgħaddu delizzju. La, dik għanni rajt kontra taħħa, kelma delizzju. Jew vizzju, jew delizzju, dik namra. Delizzju taf xenu, minnekom bnedem rajb, iktar mandu, iktar rajb, flus u għak, dok, delizzju. Għalihom kienem xingarra sumut, xingarra sumut juħor meta qed nisimgħu di voldir jew. Però għal nista ċertetà il-kaċċa kienet parti importanti ħafna minn ħajtu voldir aħna ma tgħixix qas apprezza biex ngħidlek voldiri. Imma ditkom tlaqa fit-tura x'imbagħad daħal il-100 zepp il-100 u bdew jiddiskutu affarijiet relatati ħafna mal-istess imma m'hemmx għalfejn qogħdu nisimgħu kollha. Il-puntu, il-lingwaġġ huwa totalment differenti, voldiri aħna mhux kapaċi jispjega n-namra x'inhi għalih minkejja qed jitkellem dwar namra u erusija u affarijiet hekk. Imma jħossha, voldiri jaf qed iħoss però mhux kapaċi jesprimiha. Ma delizzju imma, għax delizzju iktar naħseb romanza, għaw mill-Latin. Għax iktar naħseb namra kienu jitkellmu bin-namra qabel. Daħlet ħafna wara naħseb. Inti fil-kaċċa kellek għandek evoluzzjoni, mela il-kaċċa x'inhi, il-kaċċa jaqbit tal-asafar jew l-annimali għall-ikel. Biżmien il-parti tal-ikel ġiet sekondarja, voldiri llum qed nitkellmu fuq il-kaċċa bħala sport. Voldiri, inti għandek evolution fej minn bżonn għal passatemp, għal delizzju, għal sport. Voldiri, bażikament, hija għalihom kienet importanti li ħorġu għal kaċċa u jipprovdu xi ħaġa fil-borma, ma kienu jidu pjaċir għal kaċċa wkoll, ma kienux jiddejqu morru għal kaċċa. Illum hija evolvi b'mod totalment differenti. Dak il-filmat qed jieħduha bi kbira għax daħlet il-kelma delizzju. U qed jieħduha bi kbira lin-nies li jappreżentaw il-kaċċaturi fuq delizzju għax qed jgħidu da mhux delizzju din namra toqgħodx titkellem fuq. Delizzju hija xi ħaġa hija pastime, għalina it wasn't just a past, it was more than a pastime. Dak li qed jgħid voldiri. Ereditarja rid jgħid, tintiret. Dak li rid jgħidu. Hux possibbli forsi xi darba ssir sessjoni ta' vera meta ngħidu ninnamraw mal-asafar. Li inti tħares lejn l-asfur u taffaxxina ruħek bħala kreatura.
u jeżistix lingwaġġ Malti marbut mal-movimenti tagħhom, mal-mod kif jinitfu, mal-mod kif iqarmċu, meta jħossuhom rilassati. Ġifieri jien nammetti ma jeżistix. Ma jeżistix. Nammetti li llum jiena xxukjajt naqra ruħi fis-sens li ġejt għal sessjoni bit-titlu Ninnamra u mala safar. Oħli fuq kaċċa u nsib ma smajtx. Ġifieri anke nara ritratt ta' Asafar Mejta u koll inħoss weġġa'. Ġifieri issa jew din hija l-kultura tagħna, ġifieri noqogħdu biha m'hemmx tagħmel, imma tant kemm hemm xi tgħid fuq l-asfur. Hemm ħafna, però il-punt li qed nagħmel Jien naf xi jfisser meta jferfer dembu fuq wara pereżempju, il-movimenti tagħhom il-mod kif iħarsu il-vista, ix-xam. Bodri jiena nista' nitkellem fuq żewġ aspetti fuq l-Asafar, Bodri llum qed nitkellmu fuq il-mod kif ħaresna lejhom bħala Le, jiena kritika nħodha m'għandix problema laqqas. Il-kultura tagħna tal-asfur jew naqbdu biex niklu, jew naqbdu biex nibbalsma, jew naqbdu biex nibbalsma ħallihem isu trofi. Imma anki jekk tħares lejn ġifieri ma nifhimx fl-Asafar, kull ma nagħmel irrabbihom u nżommhom ġifieri jitiru u le għandi kanari li ġieli joħroġ ukoll. Nixtieq nkun naf għandi żewġ lovebirds, nixtieq nkun naf lovebird jekk hemm xi kellhom Maltija li ma naħsibx. Le mhux ammoremi, la mhux mhux. Ammoreni xi ħaġa oħra, le m'hemmx tal-kelma lovebirds qasem, m'għandix kelma. Huwa tip ta' pappagall fil-fatt. U periklet li huwa riżervazzjoni ta' pappagalli ma laqas Le ma m'għandux ismijiet ta' voldiri. Però jekk tara il-mod kif jieħdu toħsibhom barra minn Malta l-kubra, ġifieri jiena naqbad immur jekk jiġrilu xi ħaġa l-asfur inġibru il-vett id-dar, intiħlu antibiotics, ġifieri jiena vera li kieku għandi bniedem. Ma tantx jeżisti, ġifieri. le insomma, Vodri llum fin-nies li jrabbu le. Le teżisti għandek. Il-nassaba. U anke fin-nies il-Vodri llum hawn Malta mhux għandek asfur biex inti tgawdieh dan irid jonsob bih, irid iżommu, irid jieħu l-freħ minnu, ġifieri minn sena għal sena. Mhux l-iskop tat-taħdita u għax qed nitkellmu fuq tradizzjoni orali, però llum hawn Malta u livell ta' breeding ta' safar pereżempju jikkompetu f'kompetizzjonijiet l-Olanda, l-Italja u jirbħu l-medalji tad-deheb. Vodri llum hawn breeders kapaċi ħafna li jikkompetu fuq livell Ewropew u livell mondjali, Vodri hawn min joħsib u jikkura l-Asafar. Però dul qed tgħid inta mankanza kbira, Vodri jiena qed nuri eżempju mill-letteratura tal-ikbar poeti Maltin. Laqas kienu kapaċi jiddeskrivu Vodri Dunkarm qed igergel l-ħrablu l-asfur tal-bejt. Ma dik kienet il-kultura, Vodri jekk issib asfur tal-bejt fit-triq waqgħa mill-bejta. Tipprova trabbih jew qashom Sbjadu jeżdalix, veru li jasfur meta jixxarrab jintem. U jinxef waħdu, Natalino. Jinħasel u jinħasel. Meta xommu. Tijak? Ejwa. Imma xikun ġewwa. Imma ikun ġewwa. Ma jinxifx kif suppost. Ara, asfur fis-salvaġġ. Asfur fis-salvaġġ ġeneralment ma jxarrabx. Asfur fis-salvaġġ jekk jixxarrab. Minnhom irejħu. Asfur fis-salvaġġ jekk jixxarrab u ma jinxifx fin qasir imut. Għax taqlu l-body temperature u jmut. Imut within minutes, voldiri. Asfur jinqabad bħal baxita. U ma jkunx kapaċi jitfarfar u jinfela jew jistken within minutes imut, voldiri. Ma l-asfur jipproduċi biżejjed żejt mill-prim gland normalment biex iżomm ir-rich water fight. Ma żax tqabbel asfur ġewwa. Ikkurat minnek ma' asfur barra, għax ix-xemx fuq ir-rix għandha ċert effett u. Irejħu. U bax speċjalment magħluq. Kif qed Natalil kugu barra iktar. Mhux huma biss tal-imliebet is-summin rajja. Kollha ġewwa mod ieħor hu mhux hekk. Għandi l-għonet prosa tax ħafna espressjonijiet. L-ewwel domanda hija dawk il-verbi kollha li semmejt tal-Asafar li għamlu, dawk qegħdin irreġistrati fid-dizzjonarju kolli hekk għalli jista' jkun ġifieri ċċekkjajt għax għalija kollox ġdid kien. Naħseb li huma ta' fuq ħsejjes qed nitkellem. Fuq ħsejjes. Ħsejjes. Jomna l-ibnar dak.
Ija, nagħmluhom nikbuhom ta'. Eżatt, Dik hemm poezija interessanti ħafna ta' għax ma sax semmi kollox. Mifsu Bonici li kien kaċċatur. Kiteb ġiex poezija għalli naħ fil-pronostku Malti u hekk. Fej għandu poezija pereżempju l-Kalandra u l-Apparell. Fej daqet jgħid li kien hemm competition bej min jgħanni l-iktar bej l-Kalandra u l-Apparell u tgħidek il-Kalandra spiċċat qasmitlu qalbu għax ma setax jilħaq magħha. Għaldiri. Għax ma tgħandniex bħalu. Għax ma tgħandniex bħalu. Ma ġifieri nista' fejna fin naħseb li għadhom mhux irreġistrati fl-ebda dizzjonarju li semmejt. Jista' jkun li le jista' U jkun. t-tieni mistoqsija, inti mhux dan għax. Nagħmlu dizzjonarju ornitoloġiku. Inti semmejt li fl-1187 ġiet reġistrata kelma bil-Malti ta' isem ta' sfur. Nusur? Nusur. Wettinger minn għalija għada dik. Ma' il-fumija għax saqjina qed naraħ. 1187 minn għalija nusur. Jiena jekku hekk naħseb li l-ewwel kelma reġistrata bil-Malti dik. Insibuha Jekku hekk nej, għax ġifieri għalija skoperta di ġifieri. Minn hekk semmija f'wieħed mill-kuntratti. Ma mhux il-fumija Tantu tal-ili seklu 15, forsi 14, ma l-iktar seklu 15. Jekkaw il-place names ta' Wettinger naw nsibu ġaw place names ta' Wettinger. Ejja naf ma mhux il-fumija ġifieri veru. 118 għax hemm sumini hemm magħha. Vodri hemm tnejn. Jiena ġifieri għalla hekk, ġifieri imma jien. Awwel ta' Wettinger hawnhekk il-ktieb għax nistonaq ta' wissa ta' vodri fil-place names insibuha. Ma fil-place. Jiena safejna fil-tieb tal-evoluzzjoni tal-lingwa Maltija ta' Joseph Brinkat. L-ewwel kelma li ġiet reġistrata bil-Malti hija kelma Madija jew Modija. Insi, kif imur lejl iktar tarda, mux nfittxuha, fuq Wettinger. Ok. Sekonda meta bdejt tagħmel l-aġġettivi marbutin mal-bniedem imma ġej mit-tajra, somma għandi nota hekk li match il-kelma maxxex. Ok. Dak turi żmien meta l-Malti kien jaf li ox bejta, ox il-ħid. U maxxex, jasur maxxex. Meta konna tfal konna nużaw ħafna l-espressjoni qisu jew qisha tsakak. U ngħidu aħna Għax toqmos il-ħin kollu jew. tkun twila u rqiqa pereżempju. Issa pereżempju dak iż-żmien aħna ma konniex ċerti tsakak x'inhu. Hemmhekk tgħidu qisu tsakak dak jiġifieri hu twil u rqiq. Infatti niftakar oħti darba minnu konna żgħar għalet tsakak asfur jiġifieri bħala espressjoni komuni. Qatt ma smajta din ara jiena ma interessanti. Issa tsakak. Ejja. Meta konna żgħar ukoll kien xi asfur fuq il-bejt pereżempju. Jgħidu mura qbdu isa. Għamillu melħa fuq dembu. Melħu fuq dembu. Tafa wkoll tagħmillu l-mel fuq dembu wara okej. Fuq dembu. Sewa, l-asafar iżejżu. Iżejżu kum meta nagħmlu dak il-gaġġuġija kbira fis-siġar. Sewa. Iżejżu. Qed reġistrata. Hemm ktieb jismu kif ngħiduha. U il-klima da xaħdam gerfa xir, nsejt minn kitbu xie patri għaw assis, insomma, kif. Għal-egger, Mux la safar bis joħorfu, sewa, ma kis siġar joħorfu għax fil-ħarifa, joħorfu jam l-istess kenu, sewa. Ija, fil-ktib kif dib il-gamim, hemm miktub li meta jaqilbu xbik fuq il-dana, jgħidulu inta furot. Dik hija kelma sabiħa ħafna ġifieri aħna kelma trott issa. Tlifda xewala n-sens tagħha, inti tmur il-Liberija pereżempju u trott il-kodba. Mhux fejn tgħid terġa' troddhom lura. La trott tajtu lura. Trott, imma inti tista' aħna ngħidu trott is-salib pereżempju wkoll. Trott is-salib. Ma inta furot għax il-gamin kienu jaqlawlu l-pinen ta' naħa minnhom. Ija, imma li trott trittamlu tarġa' fejn kien, anki, mhux fejn trott lura, mhux fejn ċempilli lura, dak għax to call you back, għax ċempillek, nerġa' nċempillek. Ekku, dik insomma. Naħseb li dik biżejjed. Mela tafa tagħmillu l-mel fuq dembu. Tagħmillu l-mela fuq dembu. Tajjeb. ħaġa sejra, għax ma kontx nafa ta' ġifieri għax kif taf għalkemm tkun taf ħafna ismijiet ta' postijiet,
ovvjament, hemm postaw biex jista' jkun li għattu, hemm blat anxul jew anċul. Jista' jkun ma konx naf li anċul huwa sem ta' sfur. U li xaqt nagħmilek suġġeriment huwa tajjeb ġattu lek tajjeb ħafna, meta jkollok it-tieni parti ta' kif dip il-ħamil. Għamil isir index tajjeb ħafna għax fih tarif essenzjali ħafna fuq ismijiet ta' Malta li kif jafu l-kaċċaturi ġifieri. Biss ngħidlek li hemm żewġ widien illi f'dak il-tib bissibtu jien u qegħdin f'dak il-tib għax għalhom il-kaċċaturi. Għax kieku qatt ma kienu fil-fatt kelli wet mill-melli ħaba qambella għalli kif taf. Għalli għatlu għatlu nafax rajt il-tib. Grazzi ħafna. Grazzi. Il-kelma ġurunelli. Ġurunelli, għas-sofor. Għas-sofor, lawċina kjajdu. U jgħidu jew tasqajn in-naċ, għax ikun jiraman naċ, ġurunelli. Ġurunelli. Għawda xen ftit ismijiet daqxej strambi, għall-safar hemm ismijiet. Anke d-daqqu, ma nafx jgħidu la. Pinniċċiera. Tal-pinnaċ, nabbal. Qabel xejn, grazzi ta' taħdita informattiva f'kull livelli, ġifieri metaforiku l-imġiba, l-komportament tal-ħsejjes, veru interessanti mill-bidu sal-aħħar. Fejn tidħol il-letteratura li huwa l-qasam li l-iktar interessani, kif inti kien hemm ħafna żbalji minn kittieba u poeti speċjalment Maltin fejn tidħol speċjalment l-imġiba jew tfixkil bejn asfur u ieħor. Però kien hemm ukoll uħud illi jiena li ma nifhimx fl-asafar impressjonawni mhux biss bit-tettal natalin fuq l-imġiba tal-asfur li għandi l-impressjoni li hija korretta ma impressjoni biss. Imma ukoll bil-mod kif irnexxielhom l-imġiba propja tal-asfur ikanġuha bil-mod jisfumawha għal ġo metafora. Jiġifieri dak li jridu jgħidu metaforikament ikunu għażlu l-asfur apposta għalih. Ngħidu aħna Ġużew Muscat Azzopardi u nnifsu l-Pagun magħruf. F'waħda mill-poeżiji tiegħu waħdi jiddeskrivi mument solitarju. Meta hu jidħol f'burda ta' sublimi, fil-letteratura sublimi hija il-biża u l-faxxinu mħaltin bin-natura. Jibda jiddeskrivi tal-mument meta jidlam kontinwament l-ewwel jgħid irmiedi mbagħad jgħidlam ċappat sakemm tinduna li qed jitkellem fuq il-mewt. F'mument minnhom biex jirrappreżenta l-ruħu qisha qatta bla ħabel. Jiġifieri qisha di l-qabda tiben illi spiċċa mxerret kullimkien. Hekk jiddeskrivi lilu nnifsu bil-biża' mill-mewt. Jabbina mat-titjira tal-ħuttaf. U jgħid tara kif jiksirlek qalbek fil-li jola, fil-li jinżel, fil-li jiġri le wiċċek jisu jrid jinstabat ma' wiċċek. U d-dera tan-natura m'għadix romantika fis-sens ta' ġentili u divina, imma ssir violenti. U mbagħad jidħol fit-twerżiqa tal-ħuttaf, jgħidu jwerżaq u jagħmel dal-movimenti erratiċi kollha. Ma nafx, jien ħassejt li hemmhekk qed ikun attent ħafna għall-imġiba tal-ħuttaf it-trasferita fuq ir-ruħ umana. Eżempju ieħor li jġini f'moħħi huwa ta' George Zammit il-Bilbla, il-poeżija il-Bilbla, li jiddeskrivija b'mod naħseb jiena affaxxinanti. Mhux bħala dera, jgħid ma tarajx fis-sema. Kemm ħabba d-daqs tagħha, kemm ħabba t-titira tagħha, imma tismaħħa. U jgħid ismaħħa u jagħmel anafora repetizzjoni tal-ħoss u jibda jimita b'mod onomatopejku. Jgħid ismaħħa l-għanija tagħha, u mbagħad jibda jorbota mal-passat tiegħu u ir-rabta mad-divin li eventwalment irridu ngħaddu minnha meta mmutu jgħid. U il-poeta liħor li ġif moħħi huwa dak li semmejtlek l-ewwel, Maria Novella. Għax Maria Novella minn poeżija l-oħra, speċjalment fi ktib wieħed għandu 5 ġabrit ta' poeżiji, imma fi ktib wieħed jaqbad il-Gawwi bħala simbolu ta' ruħ it-turmentata. U għandu daw ġbijat rikorrenti ta' Gawwi nħin kollu jtir. Qatt ma jmisma l-art, imma dik hija simbolika sewwa iktar mill-li reali, imma huwa wkoll il-Gawwi il-prekursur ta'
tal-maltemp tar-ruħ tal-burraxka ġewwina li mbagħad jiena fi-studju li għamilt irbat tagħmel proverbju li semmejt inti li hemm verżjonijiet differenti tiegħu. Meta jiġi jitħallat ikun hemm maltemp. Ġieli jgħidu riħ qawwi, ġieli jgħidu maltemp qawwi. Jiġifieri għandna dal-poeti u xtaqt il-kumment tiegħek fuq jekk humiex korretti jew le għax jiena l-qasam tiegħi mhuwiex l-ornitoloġija sewwa. L-osservazzjoni huma korretti fuq il-ħuttaf kif qed tgħid inti tir b'mod errat. Ma jtri aħna naraw tir b'mod erratiku, però l-ħuttaf qed jaqbad l-insetti. L-insett qed tir b'mod erratiku, l-ħuttaf qed tir b'mod erratiku biex jaqbdu. Fil-fatt taraħ fil-fatt fejn l-ilma taraħ jinżel anke meta fis-sama jiena ġieli rajtu anke meta jkun qed jidlam kun diġà jiġifieri kważi dawl ta' qamar u taraħ jinżel u kemm imiss il-wiċċ għall-insetti u. Però kif qed tgħid u għamilt ftit allużjoni għalih għax tista' tagħmel taħdita fuq l-asafar fil-letteratura biss. M'hemmx ħafna materjali ma tista' tidħol f'ċerta font. L-osservazzjonijiet dwar l-asafar huma ġeneralment affarijiet osra. Fuq il-ħuttaf tagħmel ħafna iktar affarijiet milli sempliċement l-ewwel il-ħuttaf kien iktar komuni milli huwa llum kont taraħ fit-toroq anke tal-irħula. Voldri waħda mill-affarijiet li l-bilbla tissemma ħafna fil-poeżija. Ħabar sabiħa fit-toroq fejn qotjina li mhux post antik Pembroke. Il-ħuttaf jinżel livell ta' bniedem. Per qabel u jgħajja it-werżaq tiegħu jiġifieri. Le anke l-ħuttaf. Le. Il-ħuttaf. Fit-toroq tiskanta triq dejqa u jinżel livell ta' bniedem. Irħula kienu rurali, voldri ma kienx hemm tarma, ma kienx hemm asfalt, kien ikun hemm iktar ħemix tal-mos fihom milli affarijiet oħrajn. Allura għandek ħafna insetti u allura għandek l-asafar qed jitru fil-baxx biex jaqbdu l-insetti li huma proli. Le voldri fit-toroq tal-irħula. Ija, aħseb wara ħafna iktar qabel voldri l-asafar kienu iktar komuni, waħda mill-affarijiet li aħna tajna li kont qed ngħid fil-bidu jien minn natura illum ma dek tara xejn hu, voldri llum ma tkunx toqgħod fejn ftit siġar fejn jiġġorqdu l-asafar tal-bejt. Għas-safar tal-bejt ma tara llum fl-urban. Ma irid ikun fil-passa u tiġi, għax il-bqija ħana. Voldri llum il-ġonna qed jisparixxu, is-siġar qed jisparixxu mill-ġaddija tagħna, l-asafar m'hemmx jattirhom iktar fil-lejl bniedem, voldri. Però l-bilbla ħadd kienet komuni. Dik li konna qed ngħidu qabel, ir-raħal kienu jmudorru kollu bir-raba, pereżempju xi ħaġa qed nitkellem ma' xatt mill-melli ħalli qed jgħidli għalli tent kien ikun hawn bilbla, l-bilbla kienet titla' tanni bil-lejl. Għalli kien ikollok xara jkollok 50 bejta ta' bilbla, għalli ma bil-lejl jitalaw tnejjan biex jaqtaw il-ħemda. Issa ma nafux għalfejn titla' bilbla tan, veru l-bilbla ġieli titla' tanni bil-lejl. Għax mistieri kien qal li dar jiġifieri n-nies meta jaħdmu kienu jifhmu mal-tamarija, ma li tinżel ix-xemx. U jekk is-sema tkun majba u ma tistax tara x-xemx, nieżla tieqaf il-bilbla. Għaxi, tanni binar, voldri bil-leġerment torqot imma kultant titla' waħda minnhom speċjalment fid-dal ta' qamar toqgħod tani. Mela safar kienu ħafna iktar komuni, voldri illum biex tisma' bilbla tanni. Titmur ħdej ġampula pereżempju, fejn għad hemm ftit raba miftuħ u tbejt f'numri b'ħafna mill-kampanja l-bilbla sparixxiet illum. Allura kienet jekk inti tara xi safar kienu jisabu dak iż-żmien, qed isemmu l-bilbla, il-gawi li taraħ fil-portijiet, kif kollok tipprova tagħmel lista ta' safar li tissemma fil-letteratura Maltija. Il-Pitross huwa l-iktar popolari għax ovvjament jafu kulħadd. Il-bniedem tilef l-interess Voldri. Jekk qabel kien jittiekel illum m'għadux jittiekel, allura ħafna min-nies ma jinteressahomx mill-asfu. Però osservazzjoni li għamilt inti hija spot on, voldri fis-sens li hemm il-metafora dejjem, voldri mal. U dak kultant anke fl-aspett semitiku tal-Malti, ma tafx li ma ġie minn liema, pereżempju osfor u asfur. Issa dana batna il-verb kwadrilitteru, osfor sewwa, issinti għandek bħal pereżempju karkur. Issa ġiet mod onomatopejku, inti tirraġuna tajt l-ewwel beda l-post u l-azzjoni. U mbagħad ħareġ inhom minna, jiġifieri l-asfur jagħmel l-imġiba ta' xi ħaġa li tosfor. Imma jista' jkun bil-kontra wkoll kif tgħid issemmi inti qabel. Li interessanti huwa li ħafna drabi għandna din l-imġiba maqbuda b'verb u mbagħad
tajra jew l-asfur f'nom illi l-ħin kollu jiġri daw jitimgħu il-xulxin bħala sens. Ekku. Aħna mill-ħisafar ġej l-asafar u mill-arbi, le? Fl-arbi t-iskur, anke jekk forsi fid-dialett, per eżempju, naf Tunes kellhom taqbila. Asfur saħir, asfur istaħ, ismi tas-setaħ jiġifieri. Jeħlem itir u la jistaħ. Ma jiġifieri għax jgħid fil-qafas. Ma asfur hija kelma Arbija, mhux Maltija, mhux aħna minn Oslo. Ħisafar. Ma per eżempju inti xi kultant però naħseb tuża kelma asafar fejn l-Ingliż għandu birds. L-asafar l-Ingliż jgħid birds of prey, per eżempju. Aħna mhux ma konniex ngħidu asafar tal-priża. Ngħidu tajra ġeneralment tal-priża. Ekku. Bejasaf minn distinzjoni bejja safar u tajr. L-asafar huma inklużi fit-tajr. Ekku. Tajr huwa kull ma jtir huwa tajra, vuol diri. Konnessjonijiet iskur mhux mill-Malti, għalhekk is-semmijiet ikun mis-sistema tal-er illi mbagħad tinferaq f'żewġ. Dawk ibgħat il-ġinoti fuqhom ġus però. Iżomm nagħti tagħhom. U prova għamil artiklu għal-nar, vera, pubblikaw l-importanti li kollha x'imkien ċar. La jetta la safar. All right. U imla magħhom ukoll. Anki l-artikla ta' Emita Foron, per eżempju.